Insellmilkom u lejla tajba lil kulħadd. Illum b'daħqa ftit iżjed mis-soltu. Id-bissima li turi sens ta' sodisfazzjon. Sens ta' sodisfazzjon għal biċċa xogħol iebsa ħafna, iebsa forsi wieħed iktar milli wieħed jista' jiddeskrivija, imma is-sodisfazzjon li tkun ħdimta b'suċċess. Li tkun gburi, li tkun ġejt fdat bħala pajjiż biċċa xogħol iebsa, imma li tkun wassalta fid-direzzjoni illi xtaqt. U llum, gburi li nistgħu flimkien niċċelebraw b'mod kawt is-suċċess ta' dan il-pajjiż. Is-suċċess ta' poplu ta' nazzjon wieħed u maqut. Li qudiemu bħal bqija tad-dinja kellu kriżi bla preċedent. Bla preċedent bdejtu għadt li kienet biċċa xogħol diffiċli ħafna. U ma nistax inċekken minn dan il-kobor, mid-diffikultà li kellna qudiemna. Infakkar kif din id-diffikultà li ħakmet madwar id-dinja ġabet diversi pajjiżi għarkub tiegħhom. Mhux l-istess pajjiżna. Mhux f'kombinazzjoni ma ġarax hekk, imma għaliex ħdimna tajjeb. Għaliex konna preparati sew għal dak li konna nafu li ġej fuqna. Ma għadniex nistennew il-pandemija tasal għandna, imma ġixxejna minn qabel. Aġixxejna b'dak il-miżuri kollha li ħassejna li kienu xierqa, kien hemm min ikkritikana għamiltu żejjed. Jien nemmen li konna meqjusin f'dak li għamilna. Konfrontati f'ċirkostanza li d-dinja marat qatt bħala qabel. Minn nhar il-ġimgħa 22 ta' Mejju se nkomplu nirritornaw għan-normalità. Din hija x-xewqa tal-maġġoranza ta' kulħadd. Hija x-xewqa tiegħi, x-xewqa ta' Chris, x-xewqa ta' Charmaine, x-xewqa ta' poplu wieħed. Maħniex qed nipretendu ħafna, qed nipretendu in-normalità. Irridu anzi n-normalità, ninsistu għan-normalità. Jien ninsisti li ma nħallix sitwazzjoni ta' emerġenza nazzjonali ta' ġimgħat bħalli kieku ssir in-normalità fil-ħajja tagħna. Aħna b'saħħitna biżżejjed biex qatt ma naċċettaw li l-emerġenza tiġi tfisser in-normalità. Li n-normalità fil-ħajja, n-normalità aċċettata tkun dik illi nħallu l-ħwienet magħluqin, nħallu r-restaurants magħluqin, li ma tistax tmur għand hairdresser, li tittoqgħod ġewwa d-dar il-ħin kollu, li tmur għax-xogħol b'mod ristret jew ma tmurx għax-xogħol u taħdem mid-dar. Dik mhijiex in-normalità li tagħti l-kwalità tal-ħajja. Il-bniedem huwa ddiżinjat biex jiċċelebra l-ħajja, biex igawdi l-ħajja. U għaddejna minn numru ta' ġimgħat fejn ma stajniex ingawdu l-ħajja, fejn ma stajniex niċċelebraw il-ħajja. Fl-istess waqt, minn dan in-negattivizmu ħarġu wkoll aspetti pożittivi. Tallimna napprezzaw fost oħrajn il-familja aktar. Tallimna napprezzaw iktar l-affarijiet iż-żgħar, dak li dejjem ħadna bħala ċerti, bħala garantiti fil-ħajja, imma li tibda tifhem kemm verament ifissru meta tiġi mċaħħad minnhom.
Ħafna llum qegħdin jitkellmu kemm nixtieq immur lura x-xogħol. Ftit tal-ġimgħat ilu konna ngħidu kemm nixtieq nagħmel ġimgħa ma mmurx għax-xogħol. Illum kulħadd qed jitkellem lingwa waħda. Kemm nixtieq immur lura x-xogħol. Kemm nixtieq nagħnaq lill-ommi u l-missieri. Dawk huma ir-realtajiet li qed jitkellem kulħadd illum. Għax dik hija normalità, dik hija l-ħajja sabiħa li ħafna minna għandha x-xorti illi jingawdu. Però fuq kollox l-ikbar sens ta' sodisfazzjon u li d-deċiżjonijiet li se nħabbru llum u li se jiġu fis-seħħ minn nhar il-ġimgħa 22 ta' Mejju mhumiex se jkunu kompromess. Mhumiex se jkunu kompromess għax qegħdin f'kantuniera li rridu nażlu bejn ekonomija u saħħa. Dik kienet tkun verament deċiżjoni diffiċli. Imma llum maħniex nagħmlu dak il-kompromess. Maħniex qed ngħidu ir-realtà hija li bil-fors irridu niftħu l-ħwienet għax se tikrolla l-ekonomija u allura nippreġudikaw is-saħħa. Mhijiex hekk is-sitwazzjoni. Is-sitwazzjoni hija li l-evidenza medika, l-evidenza xjentifika qed turina b'mod ċar illi l-pass razzjonali li jmiss, il-pass loġiku li jmiss huwa dak li se nkunu qegħdin inħabbru llum. Maħniex qed nagħmlu kompromessi mas-saħħa tal-poplu Malti Wawċi u ta' dawk kollha li huma residenti fil-Gżejjer Maltin. Dak qatt ma għamilnieh u mhux se jkun illum li nagħmlu xi sogru jew nieħdu xi sogru mas-saħħa tal-poplu u nissugraw li nħarbtu dak kollu li akkwistajna mis-7 ta' Marzu sal-lum. Għamilna wisq, irbaħna wisq biex illum nieħdu deċiżjonijiet li jistgħu jippreġudikaw dak. U għaldaqstant, id-deċiżjoni tal-lum se tkun waħda komplementari għad-deċiżjonijiet kollha li ħadna sal-lum u li toħloq bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija. Żgur, illi maħniex se nħallu xi ċirkostanza li ngħidu l-ekonomija hija ta' priorità fuq is-saħħa, s-saħħa tibqa' dejjem il-priorità ewlenija li tmexxina il qudiem f'kull deċiżjoni, imma x-xjenza, il-fatti mediċi li għandna qudiemna llum jgħidulna li iva aħna nistgħu nimxu u nkomplu mixjin lejn it-triq tan-normalità. Triq fil-fatt bdejniha fl-4 ta' Mejju, fl-4 ta' dan ix-xahar fejn dakinhar nedejna l-ewwel set ta' miżuri li bihom konna qed innaħħu numru ta' restrizzjonijiet li konna introduċejna lura fis-7 ta' Marzu jidher daqs li ilu ħafna iżjed mis-7 ta' Marzu u tifhem. Jien hekk inħoss ngħid imma għaddew ġimgħat kważi tħoss li għaddew is-snin. Iva x'kien żmien ta' sagrifiċċju, ma kien żmien ta' normalità. Ma kienitx in-normalità li aħna mdorrijin biha għal daqstant iva. Iż-żmien ta' raħ twil, iż-żmien ta' sagrifiċċju ta' raħ aktar ibes. U għalhekk illum nistgħu nkomplu mixjin f'din id-direzzjoni illi qbadna għaliex ħdimna b'mod prudenti li nkomplu mixjin lejn dak li kull wieħed u waħda minna iħobb jagħmel fil-ħajja. Il-kwalità tal-ħajja. Dik hija d-deċiżjoni primarja li se nieħdu llum li nkomplu intejbu il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Deċiżjonijiet dejjem għandhom ikunu msejsa ta' kull politiku, ta' kull decision maker, dejjem fuq li ttejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Fis-7 ta' Marzu, id-deċiżjonijiet ta' titjib fil-kwalità tal-ħajja kienu ifissru sinifikat differenti. Dakinhar kieku ma konniex restrittivi kif konna fil-ġranet ta' wara, ma stajniex inkunu f'qagħda li llum niggarantixxu kwalità ta' ħajja aħjar. Għaldaqstant, dak li ddeċidejna dwaru fis-7 ta' Marzu fil-jiem ta' wara, iva kien ifisser il-bażi ta' dak li ħan iddeċidu dwaru llum, imma dejjem kien hemm prinċipju wieħed, il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Illum se jkollna min jgħidilna ftaħtu ftit, miskom kontu iktar koraġġjużi u ftaħtu iżjed, dik nifhimha. Se jkollok min min naħa l-oħra jgħidilna ġrejtu żejjed u ftaħtu kmieni iżejjed. U għalhekk dan huwa pajjiż fejn inti għandek il-libertà tal-għażla. Min se jgħidilna ftaħtu ftit, bilfors irid jistenna għal grupp ta' miżuri li jmiss li nittama nkunu f'qagħda li nħabbruhom f'jiem numru ta' ġranet oħra biex inkomplu inneħħu aktar restrizzjonijiet. Min qed jgħidilna illi ftaħna żejjed u malajr naturalment għandu l-għażla libera jekk qed nitkellmu dwar hairdresser, tista' tmur, tista' ma tmurx, dik hija s-sabiħ tal-għażla illi għandna qudiemna. Li hu żgur iżda huwa li għal dawk l-istabbilimenti, għal dawk l-attivitajiet, għal dawk il-ħwienet li se nkunu qegħdin inħabbru il-ftuħ tagħhom huwa sikur li wieħed imur fihom. Jekk qed inħabbru l-ftuħ ta' restorant u mhux se jkun ftuħ kif konna nafuh fi frar li għadda ma ħajkun ftuħ prudenti, ftuħ b'numru ta' restrizzjonijiet
allura l-messaġġ huwa wieħed illi huwa tajjeb li wieħed imur f'restorant għaliex iva hemmhekk inti tista' terġa' tgħix il-ħajja bilanċjata u għalhekk se nkunu qegħdin nagħmlu protokoll li se tħabbar is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika aktar il-qudiem protokoll illi jkun qiegħed marbut ma' kull attività illi se niftħullu biex jassigura dan il-bilanċ bejn il-kwalità tal-ħajja, it-gawdija tal-ħajja u fl-istess waqt li nibqgħu inħarsu s-saħħa tal-pubbliku. Il-biża' kemm hija kelma kera. Il-biża'. Il-biża' li tikkundizzjonak tieħu deċiżjonijiet li minn ġo fik tkun taf li mhumiex deċiżjonijiet tajba, imma li l-biża' telibhom u ġalek tmur f'direzzjoni li int ma tkunx tixtieqha. U l-appell tiegħi llum huwa tħallux lilkom infuskom tkunu kkundizzjonati mill-biża'. Naturalment, dak kollu li ngħidu b'mod kawt. Imma l-biża' mhijiex tajba. Il-biża' hija dik li tieħdok lejn deċiżjonijiet ħżiena, li tirrovina l-kwalità tal-ħajja. Naturalment, tistgħu tgħiduli l-ħfef tkun noqogħdu b'pajjiż magħluq, kulħadd ġewwa d-dar, kulħadd magħluq ġewwa d-dar, dik tkun l-iktar għażla sikura minn kollox. Probabbilment, għax anke ġewwa darek jista' jiġrilek kontinġenza u dik hija r-realtà tal-ħajja. Dik hija realtà li dejjem ngħixu tul il-ħajja tagħna, mhijiex ir-realtà tal-pandemija, r-realtà li titwieled fiha u tmut fiha. Il-ħajja li tgħaddi minn fażijiet minnha, fażi waħda tieħdok lill-oħra. L-importanti li tkun razzjonali imma li taġixxi dejjem fuq il-fatti b'mod oġġettiv li ma il-biża' teleb kull razzjonalità u kull oġġettività. U xejdulna, il-fatti oġġettivi li ma jista' imerihom ħadd li wasluna biex inniedu dal-miżuri li se nkunu qegħdin inħabbru llum. Jiġifieri t-tneħħija ta' restrizzjonijiet, ta' numru ta' restrizzjonijiet li konna ħabbarna aktar kmieni numru ta' ġimgħat ilu. L-ewwel nett, ir-rata baxxa ħafna ta' każijiet attivi illi għandna f'pajjiżna. Dak huwa numru fattwali li ma jista' imerjih ħadd. It-tieni, ħsibna għal kull kontinġenza. Ħsibna għal ħażin biex it-tajjeb ma jonqos. Żidna n-numru ta' sodod, żidna l-apparat, biċċa xogħol tajba immens l-Ministeru tas-Saħħa l-Chris, il-Charmaine, l-istaff kollu tagħhom, qas għandi kliem biżżejjed biex nirringrazzjahom. Biċċa xogħol tremenda ta' pajjiż wieħed. Ma qadniex lura u jekk kien hemm bżonn għaxar sodod għamilna ħafna u ħafna iżjed. Jekk kien hemm bżonn numru ta' apparat rajna li jkollna żejjed, ħalli ma niġux bżonnu u ma ġejniex bżonnu. Ma ġejniex bżonnu għax ħdimna b'mod prudenti, bil-għaqal. U llum ir-realtà turina li s-sodod kollha li ħsibna għall-eventwalità li jkollna mxija b'saħħitha ta' każijiet ta' COVID-19 turina li dawk is-sodod qegħdin vojta. Realtà oħra fatt li ma jista' jmerih ħadd huwa li l-maġġoranza assoluta ta' każijiet li kellna f'pajjiżna kienu każijiet ta' persuni b'sintomi ħfief jew persuni mingħajr sintomi u min kellu s-sintomi hemmhekk ukoll il-maġġoranza tal-persuni fejqu lilhom infushom fid-dar tagħhom b'osservanza sħiħa però tal-awtoritajiet mediċi ta' pajjiżna. Dan huma il-fatti, fatti oġġettivi li ma jista' imerihom ħadd u li jmeru allura kull deċiżjoni kontrarja għal dak li se nieħdu llum. Ma jkunx jagħmel sens li f'kuntest ta' dak li għadni kif spjegajt, inħallu pajjiż magħluq. Jew inħallu bistieqa biex ftit. Għaliex il-fatti oġġettivi li għandna qudiemna ma jindikawx illi għandu jsir hekk. Kieku kellna nagħmlu hekk u ma neħdux dan il-pass li qegħdin nieħdu llum, inkunu qed nieħdu deċiżjoni motivata mill-biża'. Imma aħna gvern responsabbli, gvern li d-deċiżjonijiet ma jaħodhomx bil-biża' imma joħodhom fuq ir-raġuni. Dejjem nimxu b'mod prudenti imma razzjonali. Dan huwa l-mod kif imxejna f'din il-pandemija u hekk beħsibna nibqgħu nimxu. U x'se jkunu l-prinċipji li se jkomplu joħduna l-qudiem fil-ġimgħat li ġejjin, nittama li ma nitkellmux dwar xhur li ġejjin imma nitkellmu biss dwar ġimgħat imma fl-aħħar mill-aħħar huma prinċipji li għandhom mill-bon sens minn normalità u l-iva, prinċipji li tista' tużhom waqt pandemija, imma tista' tużhom ukoll fil-ħajja ta' kuljum. Il-bilanċ u r-raġuni. Waħda mid-deċiżjonijiet jew waħda mill-okkorrenzi li smajt f'dawn l-aħħar ġranet kienet
Smajta diversi drabi semmieli Krissu koll illum ta' ċirkostanza ta' persuna li għandha aktar minn 65 sena li ma tħallix tidħol ġewwa ħanut tixtri. Dawn huma ċirkostanzi li iltqajna magħhom imma li ma jagħmlux m'għandhomx mill-bon sens. Fejn aħna qattadna li persuna li għandha aktar minn 65 sena jew vulnerabbli jekk għandha bżonn tmur ġewwa ħanut ta' retail u x'inhu li aħna ħallejna miftuħ ma tħallix tidħol. Irrakkomandajna l-użu tal-maskla. U hekk obdew in-nies. Għalhekk ir-raġuni. Il-bilanċ li kull deċiżjoni li nieħdu tkun waħda oġġettiva. U nappella aktar u aktar għal dan is-sens ta' oġġettività. Kieku hemm sitwazzjoni fejn hemm lok li wieħed juri jissenjala allarm, kif kienet fis-7 ta' Marzu, konna minn tal-ewwel infakkarkom. Chris, Charmaine, jien konna minn tal-ewwel li ġejna qudiemkom u għadnielkom hemm bżonn dawn il-miżuri. Ma kinux miżuri faċli nfakru. Ekonomija ta' pajjiż li terz minna jiddependi fuq it-turiżmu. Kont jien flimkien ma' Chris, flimkien ma' Charmaine, illi ħadna deċiżjonijiet ibsin li naqtaw lifeline tal-ekonomija tagħna. Ħadd qatt m'għamilha qabel imma is-saħħa pubblika dakinhar kienet tiddetta li dik hija ir-raġuni id-deċiżjoni it-tajba. Fuq kollox imma illum irridu nħallu lin-nies jgħixu. Jgħixu ħajja ta' kwalità tajba fil-kuntest ta' ċirkostanza ta' saħħa pubblika tajba li għandna llum. Fis-7 ta' Marzu kellna realtà. Illum għandna realtà differenti. Ma nkunx prudenti kieku ngħid li għadda kollox, għaliex hemmhekk inkun ottimisti żejjed. U rrid inkun kawt u oġġettiv magħkom. Għaldaqstant għamilna passi ta' ġgant in-numri juru dan minn aktar minn 550 każ, illum inżilna taħt il-100 każ ta' każijiet attivi. Il-management tagħna ta' din il-pandemija kien iva kburi ħafna, kien eċċezzjonali, m'hemmx kelm oħra ħlief li tgħid li kellna management tal-pandemija eċċezzjonali f'pajjiżna, fejn rajna sens taqda nazzjonali li qatt ma rajtu qabel f'dan il-pajjiż. Fejn il-pride tal-ħaddiema tagħna, l-frontliners minn diversi setturi, forzi tal-ordni, saħħa, aħjar ma nsemmix għax tant kien hemm nies illi ħadmu flimkien kien verament jagħmlek kburi. Prinċipju ieħor li se nimxu fuqu huwa l-edukazzjoni. Illum se nkunu qed inniedu protokoll ta' kif se jkunu qegħdin jaħdmu numru ta' stabbilimenti li se jiġu miftuħa, mhux se noqgħod nidħol fid-dettall, tispjega Charmaine dwar dettalji aktar il quddiem, imma se nispjega dwar il-prinċipju, dak tal-edukazzjoni. Hawnhekk maħniex qed nitkellmu dwar poplu li hu kriminal, imma poplu li hu eroj. U ma minnu eroj timxi bl-edukazzjoni u ma timxix bil-multi. Mhux qed ngħid illi llum se nniedu guidelines u li wieħed jinjorhom b'mod kapriċċjuż. Dak ma jkunx jagħmel sens għax fl-aħħar mill-aħħar la darba qed nagħmlu qed inniedu dawn il-linji gwida jaqbel għal kulħadd li jiġu obduti sabiex nubru ta' ġranet oħra meta nerġgħu niġu biex inneħħu aktar restrizzjonijiet inkunu f'pożizzjoni li nneħħu iżjed restrizzjonijiet u mhux anqas. Dak se jkun jiddependi ħafna fuq kemm kull wieħed u waħda minnkom tobdu timxu mal-linji gwida li se nkunu qegħdin inniedu. Dan jottu ukoll għas-sidien tal-istabbilimenti kif ukoll għall-klijent. Mhux se jkunu linji gwida li jagħmlu ngassa mal-operat tan-negozji tagħna, imma fl-istess waqt huwa rakkomandabbli. Bl-istess mod l-awtoritajiet li se jkunu qegħdin jaraw li dawn il-linji gwida jiġu osservati se jimxu b'dan il-prinċipju ta' edukazzjoni. Mhux li inti rajt xi ħadd li ma żammx biżżejjed social distancing u mort ġrejt fuq u qbattu multa. Ejja nagħlmuhom lin-nies. U hekk ġara f'dawn l-aħħar ġimgħat, jiġifieri kellek fil-maġġoranza tal-każijiet fejn kellha tiġi imposta multa, kellek realtà ta' nies li kienu insistenti li ma jobdux. Għaldaqstant dan huwa l-prinċipju li jrid jibqa' jmexxina l quddiem nedukaw lin-nies. U n-nies werew kemm għandna poplu li verament osserva id-direttivi illi ingħataw. Jien konvint minn ħaġa waħda u ngħidha b'ċertezza li se nibqgħu sejrin tajjeb. U llum għandna ġimgħat ta' deċiżjonijiet waħda wara waħda li ħadnihom b'mod tajjeb. Ħadnihom b'mod tajjeb fejn minkejja li ma kenniex manual ma xiex nimxu, din hija realtà li qatt ma ġrat fid-dinja. Ġdida, sitwazzjoni ġdida għal kulħadd. Minkejja li ma kenniex manual, qafasna l-buttuna tajba f'kull deċiżjoni. Għaliex? Mhux f'kombinazzjoni ħadna deċiżjonijiet tajbin. Għaliex id-deċiżjonijiet ittieħdu
wara sigħat twal ta' diskussjoni, wara studju, wara pariri mediċi li ngħatajna, mhux tqum filgħodu l-ewwel ħaġa li tiġik f'moħħok tagħmilha, tiddibatti u jkollok din id-diskussjoni ħelti, dan id-dialogu ħelti taqbel fuq ħaġa ma taqbilx ma' oħra, fl-aħħar mill-aħħar imbagħad tiġbed ħabel wieħed u tasal għad-deċiżjonijiet u l-konklużjonijiet. U għaldaqstant, b'dawn il-ġimgħat warajna ta' deċiżjonijiet tajbin fosthom id-deċiżjoni li ħadna fl-4 ta' Mejju, fl-4 ta' dan ix-xahar, fejn irrilassajna sensiela ta' miżuri restrittivi dakinhar ħafna qalulna qed tiġru, ma tafux qed tagħmlu ġennata. Se tħarbtu ġimgħat ta' xogħol. U llum għaddew tanġranet mill-4 ta' Mejju u n-numri u l-fatti juruna li dakinhar għax ma ddeċidejniex bil-biża' imma bl-oġġettività ħadna deċiżjoni tajba. U għaldaqstant dan jimlini bil-kuraġġ għal-futur, għal-ġranet li ġejjin, għal-ġimgħat li ġejjin li se nibqgħu mixin f'din id-direzzjoni tajba. U nħares il-qudiem biex ftit tal-jiem oħra nerġgħu niġu qudiemkom Chris, Charmaine, jiena u nħabbru tneħħija ta' aktar miżuri restrittivi sabiex dejjem inkomplu noqorbu lejn dak il-jum ta' normalità u bil-forsi li nagħlaq bi grazzi. Grazzi lil kulħadd, mhux se niddistingwi, grazzi lil pajjiż, grazzi lil Malta, grazzi lil Lawdex, grazzi lil Maltin, Awċin, persuni barranin li qed jgħixu f'pajjiżna li ġejjin minn stati Ewropej, third country nationals, kemm verament jingburi b'kull wieħed u waħda minnkom bis-sagrifiċċju, bid-determinazzjoni li urejtu f'dawn l-aħħar ġimgħat biex illum ġabuna f'din il-ġurnata sabiħa illi nistgħu nħarsu kollejn ġurnata sabiħa għada isbaħ millum, pitada isbaħ minn għada. Nirringrazzjakom. Chris? Grazzi ħafna. Biex nifmu biex npoġġu fil-kontest is-sitwazzjoni li qegħdin fiha llum, tajjeb illi nagħtu daqqatajn lejn dak li kien qed jiġri madwarna fl-aħħar ta' Frar u fil-bidu ta' Marzu. Fl-aħħar ta' Frar u fil-bidu ta' Marzu, jekk niftakru dak li qed jiġri ġewwa bliet bħal Bergamo, bħal Madrid, bħal Londra, ftit aktar tard New York, f'dawn il-bliet u oħrajn konna qegħdin naraw traċedji sħaħ. Konna qegħdin naraw sitwazzjoni fejn is-sistemi tas-saħħa b'saħħithom ta' dawn il-bliet li fosthom għandhom fost l-aqwa sptarijiet tad-dinja, is-sistemi tas-saħħa ta' dawn il-bliet kienu overwhelmed. Kienu ma jistgħux ileħqu mal-każijiet li kienu qegħdin jaraw ta' kuljum u ta' kull siegħa. U dik kienet is-sitwazzjoni li aħna bdejna tħallna għal dina il-pandemija meta kellna l-ewwel każ u mbagħad każijiet fis-7 ta' Marzu fil-ġurnata wara. U dakinhar għedna mal-ewwel illi biex aħna nkunu nistgħu nħarsu l-ħajjiet taċ-ċittadini u tar-residenti tagħna dik li setet tkun tsunami ta' każijiet li ħakmet pajjiżi oħrajn u setet taħkem lilna, ridna bil-galbu indawruha fi xmara. U disa ġimgħat wara jidher illi rnexxielna. Jidher illi rnexxielna illi dik il-mowġa kbira ta' każijiet illi fl-aħħar ta' Frar u bidu ta' Marzu kienet taħkem ħafna bliet Ewropej u kien hemm il-biża' li setet taħkem lilna sa llum ikkontrollajniha. U s-suċċessi ta' dawn id-disa' ġimgħat għandhom ħafna raġunijiet. Fosthom is-sagrifiċċji li għamel il-popolazzjoni ġenerali. Fosthom sagrifiċċji li għamlu n-nies ta' fuq 65 sena, nies vulnerabbli li tista' tgħid għattew ġimgħat sħaħ xhur ġewwa djarhom bil-paċenzja jieħdu ħsieb saħħithom, jieħdu ħsieb is-saħħa ta' nies ta' madwarhom. Fosthom in-nies tal-komunità tal-business, negozjanti illi ħassew id-daqqa tal-tnaqqis fix-xogħol illi kien hawn u hawn fil-pajjiż. U fosthom sagrifiċċji li għamlu il-frontliners, in-nies tal-qasam mediku, il-pulizija, in-nies tal-ordni tal-pajjiż, dawk in-nies li baqgħu jaħdmu li taw is-servizzi tagħhom kultant anke periklu għal ħajjithom u periklu għal familjari tagħhom. U wkoll is-suċċessi ta' dawn il-ġimgħa ġara
għax irnexxielna li ndaħlu miżuri ta' social distancing, miżuri li kienu effettivi u miżuri li il-pubbliku laqa u segwa b'attenzjoni u b'determinazzjoni sħiħa. U meta tħallna ġod l-epidemija, tħallna b'mod illi huwa studjat, pass wara l-ieħor, ma minniex affarijiet żejda, ma minniex affarijiet kmieni, ma laqqas ma għamilna affarijiet tard. Tinsawx, meta konna qed nidħlu b'mod studjat u l-affarijiet nagħmluhom fil-waqt tagħhom. U konna dejjem ngħidu tħares lejn dak li qed jiġri ġew pajjiżi oħrajn, ħares lejn dak li qed jiġri ġewwa pajjiżna. U issa li wasalna f'di sitwazzjoni fejn żammejna it-tsunami milli tiġi fuqna, nistgħu u rridu noħorġu bl-istess mod. Ta' kif tħallna, pass, mingħajr ma nneħħu r-restrizzjonijiet tard, imma mingħajr ma nneħħu r-restrizzjonijiet kmieni. Aħna nifhmu illi kull ġurnata illi tgħaddi, illi parti mill-ekonomija tagħna tkun wieqfa, hija ġurnata li qed tagħmel dwejjaq, hija ġurnata li qed tpoġġi peace, hija ġurnata li tista' poġġi fil-periklu businesses u xogħlijiet. U allura iva nifhmu illi ma nistgħux nittardjaw imma rridu nkunu f'waqtna. U lanqas ma nistgħu naġlu wisq. Għax kif qal is-segretarju tal-direttur tal-Qagħda Dinjija tas-Saħħa, il-virus għadu jeżisti. U allura aħna bħalma rnexxielna ndawru t-tsunami li se kellna u li kellhom pajjiżi oħra fil-bidu ta' Marzu għal ġox mara, issa rridu noqogħdu attenti li nżommu t-tieni mowġa biss bħala rima. U dan nistgħu nagħmluh jekk naħdmu b'mod għaqli, jekk naħdmu b'mod iggalbat, jekk kif meta tħallna użajna xjenza, meta nibdu noħorġu nużaw xjenza wkoll. Jiena m'iniex xabbatur, imma jgħidu illi iżjed isiru accidents meta tinżel mill-muntanja milli meta titla'. U allura aħna rridu nkunu almenu bl-istess attenzjoni b'għajnejna miftuħin biex ma naqgħux issa li niżlin daqskemm konna attenti aħna meta konna telajn. Ħanamlu naqra fuq imbagħad il-Professur Gawċi anke tidħol f'dettall tal-protokolli li jkunu memużin magħhom. Numru lista ta' miżuri illi issa wara li għaddew li ħankunu għaddew l-ġimgħat minn mindu daħħalna l-ewwel banċ ta' miżuri ħankunu qegħdin inbidlu fl-aħħar ta' din il-ġimgħa, il-ġimgħa 22 ta' dan ix-xahar. L-ewwel nies bħalma għamilna fil-ewwel ta' Mejju, irridu nerġgħu nkomplu nżidu is-servizzi tas-saħħa għal dak li mhuwiex COVID. Ġifieri aħna nafu li fil-bidu tal-pandemija konna neħħejna numru ta' servizzi li konna qegħdin nagħtu lill-pazjenti tagħna biex inkunu nistgħu l-ewwel nies ir-riżorsi ndawruhom għas-servizzi tal-COVID, imma wkoll biex innaqsu illi jkun hemm ħafna nies li qegħdin jiġu fil-waiting rooms tagħna, qegħdin jiġu l-isptarijiet tagħna, qegħdin imorru fil-kliniċi tagħna li setgħu jagħtu il-virus lil xulxin. U allura konna naqqasna numru ta' servizzi. Tliet ġimgħat ilu 15 nofs ilu bdejna nżidu dawn is-servizzi għax importanti illi nagħtu il-kura anke għal mart li mhuwiex COVID u minn nhar il-ġimgħa li ġej ħankomplu nżidu n-numru minn dawn is-servizzi. Fil-qasam tal-kura primarja ħanerġu niftħu diabetic clinics, għandna eluf ta' pazjenti diabetiċi illi ma jistgħux jibqgħu mingħajr l-appuntamenti tagħhom. Ħanerġu niftħu il-clinics tal-kardjoloġija tal-mart tal-qalb u ħanerġu niftħu il-well baby clinics. Daw kollha jkunu bil-social distancing u nibqgħu nosservaw il-prattiċi tajbin ta' iġieni. Ħanerġgħu niftħu numru ta' bereġġ biex bekk nkunu nistgħu nqasmu s-servizzi tagħna u ma jkollniex iffullar anke fiċ-ċentri tas-saħħa tagħna u ħanżidu anzi il-saħħa, il-kura tas-saħħa mentali ġol komunità u allura ħanorġu aktar u aktar minn ġol isptarijiet. F'Mater Day mbagħad kif diġà ħabbret is-CEO ta' Mater Day stess il-bieraħ ħankunu qegħdin nżidu il-kliniċi ta' outpatients biex nibqgħu nagħtu l-appuntamenti
għal mart li mhux COVID. Ħankomplu nżidu il-servizzi tal-Departiment tal-Imaging, tal-X-rays, tal-CT scans, tal-ultrasounds u tal-MRIs. Ħannibdew nżidu wkoll l-operazzjonijiet li mhumiex urġenti jew li mhumiex relatati biss mal-kanser, imma ħanibdu nagħmlu l-operazzjonijiet tal-ortopedija, hip replacements, knee replacements u oħrajn, operazzjonijiet tal-għajnej, ħafna minnhom day cases dawn l m'hemmx għalfejn il-pazjenti dun ġew l-isptar, u operazzjonijiet tal-ginekoloġija. U kif ħabbarna ftit tal-ġranet ilu, ħanerġgħu niftħu servizz tal-IVF f'Mater Day u ħanerġgħu nagħtu l-opportunità lil dawk il-koppji li jkunu qed il-mara tkun qed twellet li l-partner tal-mara li tkun qed twellet jidħol ukoll għall-partijiet kollha tal-ħlas. U mbagħad wara li konna żidna u bdejna nerġgħu is-servizz tal-iskrining tal-utru fl-4 ta' Mejju minn nhar il-ġimgħa li ġej ħanibdew l-iskrining tal-musrana l-kbira. Dawn huma servizzi li sa issa għal dawn l-aħħar 8-7 ġimgħat kienu wefqin u ħanerġgħu nibdew nżidu dawn it-tip ta' servizzi. U mbagħad wara li 15 nofsilu kien ġimgħatilu konna għedna illi ħantellaw in-numru ta' persuni li jistgħu jintaqgħu flimkien fil-pubbliku minn 3 għal 4, issa ħanagħmlu pass ieħor u ħanejdu illi il-persuni li jistgħu jintaqgħu flimkien ġo post pubbliku ħajitla għal 6. Nibqgħu nesiġu illi dawn ir-regoli jiġu osservati, jiġifieri li ma jkunx hemm tajjiet kbar ta' nies imma li issa minn 4 intellawhom 6 u kemm jista' jkun nosservaw il-social distancing anka bejnietna imma ċertament minn aktar gruppi ta' 6. U mbagħad ħanejdu wkoll illi fejn tidħol il-qasam kulturali ħankunu qegħdin niftħu jew nagħtu l-opportunità li jinfetħu cinemas fil-beraħ. Jiġifieri waqt illi maħniex ħanejdu is-cinemas jiftħu fil-magħluq imma ħajkun hemm opportunità għal min jixtieq illi jorganizza tip ta' attivitajiet illi jkun hemm cinemas fil-beraħ, naturalment kif issa tispjega is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika bil-regoli ta' social distancing biex dejjem nipproteġu is-saħħa tal-individwi. Fejn jidħol sports aħna nifhmu l-importanza li nagħmlu l-eżerċizzju dejjem nibqgħu nisiġu li anke għal dawk l-anzjani dawk in-nies li qegħdin jibqgħu d-dar jew jaħdmu mid-dar li xorta jagħmlu l-eżerċizzju fid-djar tagħhom. Imma issa qegħdin ngħidu li fejn jidħol sports l-sports individwali non-contact li ma fihx contact, jiġifieri bejn persuna oħra, minn nhar il-ġimgħa se jerġa' jidħol u allura hemm numru ta' sports bħalma huwa diving, bħalma huwa tennis u sports ieħor illi Professur Gawċi tkun tista' tina l-lista tagħhom jew fil-ġranet li ġejjin inħabbru l-listi tagħhom illi minn nhar il-ġimgħa se jerġgħu jkunu jistgħu jsiru u mbagħad peress li qegħdin ngħidu li jistgħu jintaqgħu bejniethom gruppi ta' 6 min nies ħanejdu l fejn jidħol taħriġ jista' jsir taħriġ dejjem fuq barra ta' 6 min nies, jiġifieri jista' jkunu 5 atleti u coach jew 6 atleti jew inqas naturalment biex ikunu jistgħu jagħmlu t-taħriġ tagħhom anke fi gruppi żgħar. Palma tafu wkoll, ħafna minnkom jafu wkoll, ftit tal-minuti ilu kelli l-opportunità li nintaqa' mal-isfijiet ta' Għawdex u ta' Malta u magħhom b'dialogu rrid nirringrazzjahom tal-kooperazzjoni li sibna mill-Kurja mill-ewwel ġurnata ta' din l-epidemija, bilna illi fejn jidħol qudies tal-funerali jista' minn nhar il-ġimgħa jerġa' jibda jsir il-qudies tal-funerali mhux il-kumpliment tal-funerali, il-qudies tal-funerali jista' jibda jsir minn nhar il-ġimgħa illi ġej, naturalment fis-sigħat li ġejjin il-Kurja tkun tista' tħabbar id-dettalji ħajkunu numru limitat, jibqa' numru limitat ta' nies li jkun hemm ġo post wieħed, il-Kurja tkun qed tħabbar anke postijiet speċifiċi fejn jistgħu jsiru dawn il-qudiesiet tal-funerali u dejjem jibqa' l-prinċipju ta' social distancing bejn persuna oħra u anke proċedura ta' kif isir tqarbin u affarijiet oħra relatati ma' dan. Imma minn nhar il-ġimgħa biftehim mal-isfijiet tal-pajjiż ħajerġa' jibda l-qudies tal-funerali. U mbagħad anke kif ħabbar il-Prim Ministru l-bieraħ fuq l-interventi tiegħu, minn nhar il-ġimgħa ħajerġgħu ikun possibbli li jiftħu ir-restoranti ġewwa l-pajjiż. Kif qegħdin ngħidu ma jistgħux ikun hemm aktar minn 6 min nies li mwejjed jridu jkunu massimu ta' 6, ħajkun hemm distanzi bejn mejda oħra li huma stabbiliti biex jipproteġu kemm jista' jkun grupp
ta' fuq mejda minn grupp ta' fuq mejda oħra u ħajkun hemm restrizzjonijiet oħrajn illi ħajkomplu waqt li jżidu din l-attività u dan ir-rekreazzjoni wkoll sadattant jibqgħu ħarsu kemm jista' jkun is-saħħa tal-pubbliku. Ħankunu qegħdin ngħidu illi preferibilment dawk ir-restaurants illi għandhom il-faċilità illi jkollhom imwejjed fuq barra jużaw din il-faċilità li jkollhom il-imwejjed fuq barra. U mbagħad, u din tkun l-aħħar miżura, ħankunu qegħdin nerġgħu nagħtu l-opportunità illi l-hairdressers, il-barbiera u tad-dwiefer ikunu u l-beauticians, sirt nifhem fihom dawn l-affarijiet issa kważi, ikunu jistgħu jerġgħu jiftħu naturalment bil-restrizzjonijiet biex jipproteġu kemm l-impjegati kif ukoll lill-klijenti u b'mod illi huwa ordinat huwa restrittiv. Dawn il-miżuri ħajtlu fis-seħħ minn nhar il-ġimgħa illi ġejjin. Hemm affarijiet oħrajn illi għadhom magħluqa, għadhom restritti. Jalla il-figuri, il-numri jibqgħu tajbin biex meta naslu ġimgħa oħra jew ġranet li ġejjin inkunu nistgħu nitkellmu fuqhom ukoll, imma issa importanti illi dawk il-miżuri li għadhom fis-seħħ u issa il-miżuri li biddilna jew li daħħalna għandhom il-protokolls tagħhom li daw jibqgħu jiġu osservati. Importantissimu dawn il-miżuri, dawn il-passi qed noħduhom b'mod studjat, qed noħduhom b'mod illi waqt illi jżid il-ħajja soċjali, waqt illi jżid il-kummerċ, illi kompli jagħti spinta lill-ekonomija, iħares kemm jista' jkun is-saħħa tal-pubbliku tagħna. Aħna importanti li nibqgħu naħdmu kollha flimkien, tħallna f'dil epidemija flimkien, qegħdin f'dil epidemija flimkien u rridu noħorġu minnha flimkien. U jibqa' u nagħlaq bdi il-prinċipju kbir tas-solidarjetà, solidarjetà mal-komunità tan-negozji illi għaddew u għaddejjin minn żminijiet diffiċli, solidarjetà ma' dawk il-ħaddiema li jistgħu jkollhom ix-xogħol tagħhom f'periklu, aħna għamilna ħafna miżuri anke ekonomiċi biex ngħinu lil dawn il-ħaddiema, solidarjetà mal-frontliners tagħna illi ħadmu u għadhom qegħdin jaħdmu b'tant dedikazzjoni u b'tant imħabba lejn il-pazjenti u solidarjetà lejn l-anzjani il-vulnerabbli tagħna illi il-virus jibqa' perikolus għalihom u allura importanti li nkomplu nħarsu s-saħħa tagħhom għax aħna soċjetà waħda, aħna pajjiż wieħed. Grazzi. Iva, aħna qegħdin bħalissa f'dan il-perjodu ta' tranzizzjoni fejn aħna qegħdin naddattaw normali huwa ġdid. U qed jirnexxielna naslu hawnhekk propju għaliex kien hemm ħidma minn ħafna nies, ħidma li hija bbażata fuq prinċipji li huma sodi. Aħna għamilna żgur li aħna kellna dak il-kollu li għandna bżonn bħala kapaċità ta' saħħa pubblika biex aħna dawk il-miżuri kollha ddaħħalna aħna nkun nistgħu propju nsegwuhom ukoll. Rajna wkoll li għandna s-sistemi tas-saħħa li jistgħu jifilħu għal dak li jista' jkollna. U rajna wkoll li bħala prinċipju aħna nkomplu nżommu n-nies li huma vulnerabbli protetti għaliex nafu li dawn huma n-nies li jistgħu jkollhom l-iktar komplikazzjonijiet jekk jaqbadhom dawn il-virus. U dawk huma l-prinċipji li dejjem ibbażajna fuqhom. Kull miżura li daħħalna u anke f'dan il-fażi ta' tranzizzjoni fejn aħna qegħdin innaqsu mill-miżuri kollha ġew maħduma permezz ta' xjenza li bbażata fuq evidenza. Aħna għamilna diversi kriterji li huma bbażati ta' kif jinfirex dan il-virus u bekk permezz ta' dawn il-kriterji aħna għamilna assessment ta' x'inhuma dawk il-miżuri li jkunu tal-inqas riskju meta aħna nibdew nirrilaxxaw. U pass hekk għamilna, meta aħna fl-ewwel ta' Mejju ħabbarna ir-rilaxx ta' ċertu miżuri kienu dawk il-miżuri li kellhom l-inqas riskju. U issa illum qegħdin imorru għal miżuri li jista' jkollhom ftit iktar riskju u għalhekk huwa importanti li aħna qegħdin indaħlu il-mezzi ta' mitigazzjoni. Ġifieri meta inti tkun qed tirrilaxxa ċertu miżuri ma nistgħux nerġgħu immorru kif konna qabel. Allura issa qegħdin naraw sitwazzjonijiet fejn aħna għamilna protokolli li huma wkoll ibbażati fuq evidenza biex aħna kull attività li nistgħu nirrilaxxaw nkun nistgħu n-nies ngħidulhom iva tista' tattendi għal dik l-attività, tista' tmur tixtri, però sakemm kulħadd ikun qiegħed jobdi dawn il-miżuri. Dawn huma bbażati fuq social distancing,
fuq li aħna nkunu żgur li l-idejn tagħna hija tajba ħafna, allura naraw li dejjem ikun hemm rakkomandazzjonijiet tal-ħasil tal-idejn u propju anka li jkun hemm l-alkohol, ġel u rabs ta' kull stabbiliment li qegħdin nidħlu u prinċipji ta' protezzjoni tal-vulnerabbli. Dawn il-miżuri li ħabbarna llum huma importanti li aħna naraw il-mezzi ta' mitigazzjoni. Meta aħna qegħdin inżidu n-numru ta' gatherings li jista' jkollok flimkien minn 4 għal 6, dan qegħdin nagħmluh bil-galbu. Għaliex aħna nafu li importanti li n-nies xorta jkomplu jsegwu dawn il-miżuri u li xorta meta jkunu qegħdin flimkien huma wkoll dejjem iżommu d-distanza ta' 2 metri minn xulxin li huwa importanti. Meta aħna nidħlu għal retail, aħna rajna li fil-retail diġà bdejna naħdmu f'ċertu miżuri u dawn japplikaw ukoll għal meta aħna qegħdin issa niftħu dawk is-servizzi bħal hairdressing, tan-nail technicians, barbiera u anke l-beauticians. Hawnhekk ma nistgħux immorru għas sitwazzjoni kif konna qabel. Il-prinċipju li inti ma jistax ikollok numru ta' nies fl-istess kamra irid jaddatta għal dawn ukoll. Allura hekk aħna qatt nagħmlu l-protokoll tagħna b'sistema fejn dawn jagħmlu l-appuntamenti. Fejn inti n-numru ta' nies li jkunu qegħdin f'din il-kamra ħajkun qiegħed limitat. Barra minn hekk ukoll aħna rridu nagħmlu miżuri ta' protezzjoni. Nafu li daħħalna l-użu tal-maskri li bil-mod il-mod issa il-poplu Malti qiegħed bil-mod il-mod jibda jidra. U allura hekk ukoll waqt li għandek persuni li qegħdin jinqdew huma sa fejn hu possibbli biex is-servizz jibqa' dej ukoll jilbsu l-maskra imma anka dak il-persuna li qed joffri s-servizz jilbes il-maskra jew inkella l-visor. Allura hekk peress li inti għandek persuni li jistgħu jkunu qrib ta' xulxin ħajkun hemm din il-protezzjoni fejn il-maskra ta' wieħed ħadd tipproteġi lil ieħor u bil-maqlub. Barra minn hekk ukoll meta inti għandek is-siġġijiet f'kwalinkwa stabbiliment ta' hairdressing, beauty salon, jew inkella nail technician, importanti li dawn ikunu distanza ta' 2 metri wieħed minn xulxin. Iż-2 metri ġew minn evidenza ta' kif jinfirex dan il-virus. U hemmhekk aħna qed nibqgħu ma' dan il-prinċipju. Jekk ikun hemm sitwazzjonijiet fejn inti ma jkunx possibbli din id-distanza jistgħu jintużaw anke dawk il-perspex screens biex aħna nkun nistgħu nevitaw li jekk kombinazzjoni hemm persuna li għandu qed ġor il-virus nafu bħalma rajna li hemm diversi nies li ma jkollhom l-ebda sintomi xorta jkollhom il-virus, allura hemmhekk aħna qegħdin nipproteġu propju lil xulxin. Allura hekk aħna nkunu la darba qed nimxu ma' dawn il-miżuri, in-nies jistgħu jmorru f'dawn l-istabbilimenti imma wkoll iħossuhom safe b'dawn il-miżuri. Semmejna wkoll li aħna kellna liġi li ma kienx setgħu jsiru l-ebda attivitajiet. Kellna diversi nies ukoll li xtaqgħu jagħmlu attivitajiet, però kien għadu żmien ma stajniex nagħmluhom hemmhekk dak iż-żmien għaliex kien għad hemm riskju. Issa wasal iż-żmien ukoll li aħna jistgħu jiġu organizzati ċertu attivitajiet ukoll, però dejjem bil-kontroll. Bħalma nafu meta inti jkollok attivitajiet li huma fuq barra, hemmhekk ir-riskju ħajanqos. U allura pereżempju jista' jiġi organizzat outdoor cinema fejn inti jkollok persuni li dawn ikunu qegħdin distanza ta' 2 metri il-bogħod minn xulxin. Jew inkella jista' jkollok sitwazzjoni wkoll, pereżempju rajna wkoll barra minn Malta fejn jista' jkollok nies li jaraw sinema anke mill-karozzi tagħhom fejn hemmhekk inti tista' tara inqas riskju wkoll. Semmejna l-isports. L-isports huwa ta' dispjaċir tagħna li kellek twaqqaf ċertu sports, però hemmhekk rajna li kien hemm riskju. Però issa bis-sitwazzjoni li qegħdin nistgħu nerġgħu nibdew ċertu sports, speċjalment dak il-non-contact sports, għaliex dan hemmhekk għandek inqas riskju. U anke dak it-training huwa importanti ħafna għan-nies li jipprattiċjaw l-isport, imma dejjem bil-limitazzjoni. In-numru ta' 6 bħalissa huwa n-numru ta' gruppi li jistgħu jkunu flimkien. U għalhekk japplika wkoll għall-attivitajiet sportivi fejn ikun hemm propju training. Issa qegħdin noqorbu s-sajf, is-ħana qiegħda tiżdied, rajna li kien hemm qaċ kbir mill-pubbliku li jmorru fuq il-bajjiet tagħna. Nistgħu morru fuq il-bajjiet, però xorta rridu nżommu id-distanza minn persuna għall-oħra għaliex ir-riskju xorta qiegħed hemmhekk. Allura la inti tkun qiegħed f'distanza ta' inqas minn 2 metri ma' persuni li inti mhux is-soltu tkun magħhom tkun qed tisponi lilek għal riskju. U għalhekk li aħna anke fuq il-bajjiet tagħna rridu nżommu distanza. Anka ħaniftħu wkoll l-outdoor pools fejn inti wkoll hemmhekk ħajkun hemm ukoll restrizzjonijiet tal-ammont ta' nies li jistgħu jidħlu.
Skont is-swimming pool regulations li hija fil-leġiżlazzjoni ta' Malta, hemm in-numru ta' nies li s-soltu qabel kienu jiġu daħlin f'dawn il-pools. Issa dak in-numru ma jistax jibqa'. Allura aħna ħammurru għal nofs dak in-numru. Ħalli bekk aħna naqsu ċans li n-nies propju ikunu iktar iffullati fuq xulxin. Anka fuq akkomodazzjoni. Sa issa ma nistgħux niftħu l-ajruporti tagħna, però n-nies jistgħu propju anka imorru pereżempju f'hotels u għalihom ukoll għamilna l-protokolli ta' kif jistgħu jaħdmu dawn il-hotels ħalli bekk aħna dejjem innaqsu ir-riskju ta' trasmissjoni. Għandna wkoll aspett ta' kultura f'Malta fejn f'diversi irħula għandna s-swieq miftuħa. Dawk ukoll issa jistgħu jiftħu però rridu niftakru l dawn irridu jkunu wkoll protokolli fejn hemmhekk in-numru ta' nies li jistgħu jkunu flimkien ukoll għandu jkun minimizzat ħalli dejjem innaqsu r-riskju. Dawn huma kollha miżuri li aħna qegħdin nirrilaxxaw bil-mod il-mod, bħalma rajtu huma kollha miżuri fejn ir-riskju tagħhom qed ikun jiġi imnaqqas permezz ta' miżuri ta' mitigazzjoni u importanti ħafna wkoll għalina hija li aħna qegħdin inħarsu lejn is-saħħa tal-poplu Malti fejn aħna minna mill-istajna biex evitajna li dan il-virus jinfirex u jaffettwa ħafna nies u propju kollhom bżonn jidħlu l-isptar u evitajna ħafna mill-imwiet. Però aspett importanti tas-saħħa huwa wkoll dak li jgħidulhom social determinants of health fejn aħna nħarsu lejn l-edukazzjoni bażika li persuna ikollu biżejjed flus biex jgħix li l-persuna ikun qiegħed igawdi ekonomija tajba. U allura aħna qegħdin noħolqu dan il-bilanċ hawnhekk fejn bil-mod il-mod u b'saqajna sodi nimxu bil-mod il-mod. L-appell tiegħi huwa dejjem li insegwu dawn il-miżuri għaliex bekk huwa l-uniku mod li aħna nistgħu bil-mod il-mod nimxu l qudiem aħna nwedukom li ħanibqgħu hemmhekk nagħmlu monitoraġġ tas-sitwazzjoni, nibqgħu nagħtu dak is-sapport kollu li għandkom bżonn. Grazzi. Grazzi Charmaine. Glenn Falzon, PBS, jekk jogħġbok? Salim lek Glenn. Salim lek Prim Ministru, salim lil kulħadd. Il-mistoqsija tiegħi semmew il-bajjiet u li d-distanza soċjali għandha wkoll tinżamm fil-bajjiet. Kif ħadd itħaddem eżatt, jiġifieri jekk għandek il-deck chairs fil-bajjiet, il-fatt li ħajkun hemm iktar distanza soċjali dan ifisser li l-encroachment permezz tad-deck chairs ħajżdiedu wkoll għax id-distanza qed tonqsilhom inqas nies ħdej xulxin. Glenn, ħan nitkellem dwar prinċipju ġenerali f'dan il-moment. Priorità tibqa' dik li nħarsu s-saħħa pubblika. Għal daqstant, huwa evidenti li jekk inti jotta restorant, ħan niftħu wkoll kafeterja, snack bars li huma kollha fl-istess kategorija, jekk inti kont imdorri taħdem. Ħan uża eżempju ta' restorant, u mbagħad nagħmlu l-analoġija u nittrasportaw għal dak li saqsejt tajjeb inti. Jekk inti qabel kellek 10 imwejjed, illum li qed nitkellmu 22 ta' Mejju, ġifieri minn nhar il-ġimgħa meta ħa nirrilassaw il-miżuri, ir-realtà se turina li ma tistax topera at full capacity. Dak huwa il-bilanċ li tkellmet dwar ukoll is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika u r-restrizzjonijiet li joħorġu miċ-ċirkostanza partikolari tal-mument. L-istess prinċipju se japplika meta qegħdin nitkellmu fuq deck chairs hemmhekk ukoll tinżamm id-distanza li se tkun qed tispjega dwar is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika dak li huma l-qisien eżatti. Il-bieraħ jiena kelli l-opportunità li tkellim dwar dan il-punt partikolarment dwar restaurants. Ejja ma morrux fid-direzzjoni li ngħidu nibdew nżidu l-encroachments u naqsu l-encroachments, hemm il-prinċipju ta' flessibilità. U dak se jkun qiegħed hemmhekk għaliex hija ċirkostanza straordinarja li iva tirrikjedi flessibilità iktar minn ċirkostanzi normali. Ma tkunx flessibbli f'dan il-mument tissogra li inneħħu l-miżuri u fil-verità dak li jkun jgħidlek mhux vijabbli għalija li niftaħ. Imma fl-istess waqt ma nistgħux ngħidu li jekk illum se nkunu qed nirrilassaw biċċa jekk qed nitkellmu mejda fuq bankina li din se tiġi xi dritt perpetwu. Jiġifieri n-normalità tfisser ukoll li inti tiġi topera meta l-affarijiet jirritornaw għal normalità sħiħa, li inti tiġi topera fil-kuntest tan-normalità sħiħa u għalhekk fil-waqt li jien qed ngħid iva għandu jkun hemm flessibilità, fl-istess waqt ma jfissirx li qed nagħtu xi carte blanche lil kulħadd li nagħmlu deck chairs ma' kullu imkien, imwejjed ma' kullu imkien, ejja nżommu dik il-perspettiva quddiem għajnejna għalhekk appellajt għar-raġonevolezza. Jekk kulħadd ikun raġonevoli, l-awtoritajiet fuq naħa, l-operaturi fuq oħra, nemmen li nistgħu nimxu ħafna l qudiem u nimxu l qudiem mod bilanċjat li ma noħolqux inkonvenjent lil kulħadd.
Għax dik il-persuna li titmur fuq bajja u ma tridx tuża id-deck chair u tituża dik il-bajja li llum mhijiex milquta il-parti tal-bajja li mhijiex milquta bl-encroachment għandha kull dritt illi tagħmel hekk u allura rridu nżommu dan il-bilanċ importanti quddiem għajnejna. U għaldaqstant jiena nemmen illi iva nimxu lejn normalità, jekk nżommu dal-prinċipju quddiem għajnejna, nikkoperaw flimkien, ngħinu lil xulxin u iva nistgħu nsibu way forward il-qudiem li tkun waħda li taqbel għal kulħadd. Grazzi. Carla Zoppardi, Malta Today. Nsellem lek, Prim Ministru, Deputat Prim Ministru, Professor Gawci. Għandi 3 mistoqsijiet għalikom jiena. Mela, l-ewwel waħda hija it-tobba l-infermiera u l-environmental health officers kollha esprimew id-dubju u inkwiet fuq it-tneħħija tal-istruzzjonijiet. Dawn huma frontliners li jifhmu l-kobor jew iċ-ċokon tal-problema u qed jitolbu kawtela kbira u l-bżonn li l-awtoritajiet jitkellmu b'vuċi waħda. Ma dawn tkellimtu, ħwienet mistoqsija, il-ħwienet bekk meta bdew jitneħħew l-ewwel set ta' restrizzjonijiet tal-establishments, ħwienet irċevew xi ċirkulari mant il-Professur Charmaine Gawci rigward regolamenti li kienu obbligati li jobdu. U fost dawn ir-regolamenti kien hemm li ma jdaħlux persuni vulnerabbli inkluż ta' nies over 65. Dawn is-sidien x'ħajkunu qed jagħmlu u x'ħatkun qed tinbidel il-liġi. U insemmejt l-edukazzjoni dwar l-enforcement. Nifhem li jista' jkun hawn l-idea li titteduka, imma ma taħsibx li messaġġ bħal dah jinftiem ma' ċertu nies li dawn jistgħu jagħmlu li jridu u bekk iżarmaw il-poteri tal-pulizija? Grazzi. Karl, ħalli nwieġbek dwar it-tielet domanda dik saqsejt speċifikatament dwar dak li tkellimt jien aktar qabel. Mbagħad Chris u Charmaine jistgħu jiġbu l-bqija tad-domandi. Meta appellajt għall-edukazzjoni imkien ma għedt li wieħed se jelimina l-aspett ta' infurzar. Wara kollox meta nitkellem dwar edukazzjoni, jiena dejjem hemmint anke fejn nitkellmu fuq is-sistema ta' ġustizzja b'mod ġenerali illi jaqbel li teduka flok tmur b'sistema retributtiva li għax inti inqast mela jkollok is-sistema li tpattilek bil-multa jew tpattilek pieni oħrajn. Meta inti teduka, il-proġett se jiġi wieħed nazzjonali. U rajna illi s-suċċess li kellna f'din il-pandemija kien għaliex in-nies mhux beżaw mill-miżuri li għamilna, ma għamlu l-miżuri li għamilna bħala gvern tagħhom. U n-nies bdew waslu l-messaġġ imexxu il-kelma li jaqbel għal kulħadd li nimxu mar-regolamenti li joħorġu l-awtoritajiet tas-saħħa. Għaldaqstant l-enfasi tibqa' fuq edukazzjoni, ma jkunx jagħmel sens li tibdel formula illi ħadmet, partikolarment f'mument fejn irridu nqarbu għan-normalità u jkun kontradittorju li inti tibgħat messaġġ u tagħmel tneħħija ta' miżuri biex tqarreb lejn il-normalità. U fl-istess waqt tibda tfajjar il-mult. Immaġinak inti tmur tikol f'restorant u flok ikun hemm distanza ta' metru u nofs minn siġġu għal ieħor, ikun hemm metru punt 4. 140 centimeters flok 150. Nistgħu nieħdu miżura li jekk jiġi uffiċjal tal-infurzar ikejjel isib dik ix-xifer żgħir nieqes u jwaħlek multa. Dik tkun deċiżjoni li wieħed jista' joħodha. Mill-banda l-oħra jista' wieħed imur għad-deċiżjoni li jeduka, raġonevoli, tal-buon sens li jekk inti għandek imwejjed li huma eqreb lejn xulxin milli l-linji gwida u tajjeb infakkar li dawn huma linji gwida isimhom magħhom rakkomandazzjonijiet. Jekk għandek id-distanza mhux qed tiġi osservata, wieħed jiġbed l-attenzjoni u d-distanza tiġi osservata. In-nies urew li jobdu fil-maġġoranza assoluta. Se jkollok dawk il-każijiet iżolati ta' nies illi jirrifjutaw li jobdu, jien nemmen li iktar ma jgħaddi żmien iktar ikunu iżolati u uniċi jekk mhux fix-xejn, hemmhekk ukoll jekk wieħed imbagħad ikun stinat u jibda jgħid jiena jiġri x'jiġri ħajgħaddi ta' rasi ħawweb biss rasi u ma rid nagħti każ xejn. U ħadd allura mbagħad ikollu wieħed jimxi bil-proċeduri illi tippermetti l-liġi. Rigward konsultazzjoni ma' tobba Chris. Inti semmejt il-numru ta' assoċjazzjonijiet mediċi u nurses u environment health officers li jesprimew xewqa illi aħna nibqgħu nagħtu każ is-saħħa tal-pubbliku. U iva naqblu magħhom, ġifieri il-prinċipju tagħna ma nbidilx, il-prinċipju tagħna għadu l-istess bħal dak illi kellna fil-bidu ta' din il-pandemija, illi aħna ħanibqgħu nagħtu priorità lis-saħħa tal-poplu tagħna. Ġifieri aħna dinha mhijiex kompetizzjoni bejn is-saħħa tal-poplu u s-saħħa tal-ekonomija. Dawn l-affarijiet imorru flimkien.
meta kellna bżonn ndaħlu l-miżuri biex il-mowġa kbira nżommuha kalma, daħalnihom b'mod studjat, issa għandna l-possibilità illi xi wħud minn dawn il-miżuri nbidluhom, ndawruhom, nneħħuhom, nagħmlu xorta mod illi jibqgħu jieħdu ħsieb is-saħħa tal-pubbliku tagħna u ma niddeqgħux ngħiduha di u ngħiduha ħin kollu jekk dawn il-miżuri jew xi waħda minnhom jew iżjed minn waħda juru illi qed ikollhom effett ħażin fuq is-saħħa tal-pubbliku tagħna mod sinifikanti, nirreveduhom. M'aħniex qed niddejqu nagħmlu għadi, għalhekk qegħdin ngħidu li nagħmlu l-affarijiet pass pass. Min-naħa l-oħra ma nixtiequx inħallu sezzjonijiet tal-ekonomija tagħna magħluqa aktar milli hemm bżonn. Ġifieri dan huwa xi ħaġa li qegħdin nagħmlu bil-mod il-mod, għalhekk mhux qed nagħmlu kollox salt, għalhekk qed nagħmlu mod studjat u naqblu iva li l-prijorità tibqa' is-saħħa tal-poplu tagħna. Fejn jitlu n-nies fuq 65 sena, hija vera li kien hemm dik il-gwida l-nies tal-ħwienet, aħna wara li anke diskutejni internament u rajna ġara dawn l-aħħar ftit ġimgħat, deċidejna li m'għandniex għalfejn nkunu daqshekk paternalistiċi ma' daw il-persuni li jridu jiddeċidu huma fuq is-saħħa tagħhom din fuq kollox hija s-saħħa ta' kull wieħed waħda minnha, u allura li mhux se tibqa' obbligu tal-nies tal-ħwienet illi idaħlu jew ma jdaħlux il-persuni skont l-età. Ovvjament tibqa' xorta prerogattiva ta' min ikun ġol tmexxi l-ħanut jekk idaħħalx jew le persuna jekk pereżempju dal-persuna pereżempju ma jkunx irid jilbes il-maskra, jista' jkun iva li f'dak il-każ dik ta' tkun deċiżjoni oħra, ma mhux fuq kwestjoni ta' età. Grazie, Chris. Ivan Times, good evening. Prime Minister, you've announced further easing of measures, but we still haven't heard what the government's plan is for childcare. We don't know if schools are going to be opening or if the elderly will be able to start caring for children. This is of concern for business owners and workers. And the second question is the easing of measures a trade-off for the government between the possibility of ensuring the maximum healthcare of the population by maintaining the status quo and economic considerations? Is the government putting economic concerns above the ultimate safety of the public? Thank you. Grazie, Ivan. Ħanibda bl-aħħar domanda għaliex hija l-iktar domanda pertinenti li wieħed iwieġeb u fil-fatt għamilt referenza għaliha fil-bidu tad-diskors tiegħi. Le, mhuwiex trade-off. Anzi, kieku kien trade-off, kienet kullar ċirkostanza li stajna nkunu qegħdin fiha llum. Ir-realtà, il-verità mhijiex hekk. Anzi, il-fatti, l-evidenza medika, l-evidenza xjentifika, il-koll jippuntaw f'direzzjoni waħda. Li dan huwa l-pass saqli, li dan huwa l-pass naturali illi kellu isir biex niġu lura għan-normalità. Mhux għax l-ekonomija tal-pajjiż qed tisfurzana biex nieħdu din id-deċiżjoni, ma għax aħna konvinti li din hija d-deċiżjoni korretta meta konfrontata mal-evidenza medika u xjentifika li għandna. Spjegajt aktar qabel ma' numru ta' każijiet attivi li għandna f'pajjiżna mal-fatt li għandna is-sodot tagħna li kienu dedikati għal każijiet ta' COVID-19 vojta mal-każijiet b'sintomi ħfief jew mingħajr sintomi li qed ifejqu lilhom infushom ġewwa djar tagħhom għal daqstant dawn il-konsiderazzjonijiet kollha maduda flimkien ħaduna biex nersqu għad-deċiżjoni li qegħdin inħabbru llum li tiġi b'effett mill-ġimgħa next Friday minn Friday illi ġej, issegwi dak li ġie fis-seħħ diġà fl-4 ta' Mejju naturalment se tkompli issegwi deċiżjonijiet oħrajn fosthom dik li semmejt inti ta' childcare mhijiex il-ftuħ ta' childcare centers mhuwiex waħda mid-deċiżjonijiet mir-restrizzjonijiet li se nkunu qegħdin inneħħu llum, imma l-ħsieb huwa jekk affarijiet kif jiena konvint li se jiġri jibqgħu sejrin tajjeb kif imxew tajjeb sellum dik se tkun fil-grupp li jmiss li se nkunu nħabbru ta' tnaqqis ta' restrizzjonijiet. Jiġifieri il-ftuħ ta' child care centers huwa prospettat għall-okkażjoni li jmiss fejn se nkunu qegħdin nerġgħu nindirizzaw lill-poplu Malti. U għawx inkomplu nneħħu ir-restrizzjonijiet illi konna mponejna f'dawn l-aħħar ġimgħat. Kif spjega tajjeb Chris, is-sitwazzjoni dwar l-anzjani tagħna u l-vulnerabbli tagħna hija sitwazzjoni li tagħmel uġieħ ta' qalb li tagħti uġieħ ta' qalb lil kulħadd.
Jiena l-ewwel wieħed illi għandi ġenituri li għandhom aktar minn 65 sena li hemm din il-limitazzjoni li toħroġ mill-linji gwida. Ġifieri aħna spjegajna mill-bidunet illi teknikament hemm rakkomandazzjoni dwar x'għandhom jagħmlu adulti anzjani il fuq minn 65 sena, dawk li huma vulnerabbli, dawn ir-rakkomandazzjonijiet huwa tajjeb li wieħed jibqa' jsegwihom. There again, m'hemmx pieni ta' multi, jiġifieri jekk nepotija se tmur tagħna lin-nanna m'hemmx multi, mhuwiex rejat. Imma noqogħdu attenti. U dan perswas li huwa l-appell li se tkompli tagħmel is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, ħabib tiegħi Chris ukoll. Dawn huma deċiżjonijiet diffiċli. Deċiżjoni bħal deċiżjoni diffiċli ħarġa nitkellem fuq personali purament biex nagħti eżempju. Għandi nana tiegħi għandha 91 sena u qiegħda ġewwa sptar riabilitattiv fejn wieħed ma jistax iżura. Hija ta' uġieħ, imma mbagħad tibda tagħmel dan il-paragun. X'jaqbel immur inżura u potenzjalment peress li hija vulnerabbli ikun hemm sogru li ninfettaw li jgħaddilu ma jiġri li xejn u li la jaf ikollu konsegwenzi iktar drastiċi. Ġifieri dan huwa il-bilanċ. Kif qal preċiżament Chris ma setax juża kelma aħjar. Mhux Big Brother approach jew approach li hu paternalistiku, imma li wieħed irid jara ċirkostanzi partikolari u sa ċertu punt iva. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika tagħti rakkomandazzjonijiet. U mbagħad kulħadd irid jieħu d-deċiżjonijiet u jagħmel il-ġudizzju tiegħu, jeżerċita d-diskrezzjoni tiegħu bl-aktar mod prudenti u jgħid fiċ-ċirkostanzi, fis-sitwazzjoni kif inhi qiegħda llum. Jaqbel li jien immur għand ommi u missieri li għandhom iktar minn 65 sena, jew jaqbel nistenna ftit ieħor, jew iċ-ċirkostanzi tiegħi huma li jien ma niflaħx nistenna iktar. Dawn huma fl-aħħar mill-aħħar bħala gvern aħna nagħmlu r-rakkomandazzjonijiet l-Awtorità tas-Saħħa Pubblika tagħti l-linji gwida dwar dak li huwa aktar rakkomandabbli. U mbagħad fl-aħħar mill-aħħar id-deċiżjoni tibqa' waħda ta' poplu, però jiena kif rajt f'dawn l-aħħar ġimgħat id-deċiżjoni tal-poplu tagħna u hemmhekk fejn verament intwerid maturità u responsabilità dejjem kienu fuq in-naħa tajba d-deċiżjonijiet li ħadu n-nies, jew fil-maġġoranza assoluta dejjem kienu fuq in-naħa tajba tal-munita fejn jittieħdu d-deċiżjoni. Tibqa' nifhem ukoll din hija ċirkostanza qas fil-verità tista' titħadded dwar tajjeb jew ħażin. Għax jekk jien se nieħu deċiżjoni li żort lill-ġenituri tiegħi li għandhom aktar minn 65 sena, jien se niġi kundannata xi deċiżjoni ħażina, ma morx nisraq jew ma morx nagħmel xi reati ieħor, tmur iżżur lill-aktar persuni eżis għalik lil dak il-persuna li sal-bieraħ u batu li diversi persuni li qed jgħiduli ma aħna nixtiequ morru naraw lil missierna li qiegħed ġewwa home ġo sptar riabilitattiv li jista' jkun vera mhux se jmut b'Covid imma ħajmut bħaġa oħra bis-solitudni bid-dwejjaq li mhux qiegħed jarana. Jien nista' ngħidilhom illi dik ix-xewqa tammont għal xi ħaġa ħażina, le. Ċirkostanza diffiċli, momenti diffiċli, jien ma nitkellimx dwar li wieħed jikkundanna jew jiġġudika jew noqogħdu ngħidu dak jiddeċidi tajb u dak jiddeċidi ħażin. L-għaqal tar-rakkomandazzjonijiet li qegħdin isiru kif wieħed mbagħad se japplika dawk ir-rakkomandazzjonijiet fil-prattika. Jiena nemmen jekk wieħed ikun bil-għaqal u jimxi b'kawtela, id-deċiżjonijiet ikunu dejjem tajbin. Julian, love in Malta. Good evening, Prime Minister. Good evening. So I have 3 questions. The first is, will bars and gyms be allowed to reopen? The second is, the MHRA has warned of a situation of mass unemployment if Malta doesn't allow tourists this summer. Is that a situation you are willing to accept? And my final question is, I know this press conference is about COVID, but you haven't been responding to any of emailed questions I've been sending. The Standards Commissioner has confirmed widespread misuse of public resources by many of your cabinet members. They were using thousands of taxpayer money to boost their personal Facebook pages. Don't you think that there should be an internal investigation followed by refunding of any taxpayer money spent on their personal Facebook pages? And don't you think it's reprehensible for ministers to ignore questions sent by the Standards Commissioner? Thank you. Grazzi Julian. Rigward gyms, le mhuwiex parti mill-istabbilimenti li ser ikunu qegħdin jinfetħu f'dan is-sett ta' miżuri li qegħdin inneħħu. Bars lanqas hemm distinzjoni u tista' mbagħad tispjega wkoll f'aktar dettall il-Professur Gawci. Snack bars iva l-bars dawk it-tradizzjonali tax-xorb hemm distinzjoni bejniethom. Ħadd tkun qiegħda tispjega f'aktar dettall. Rigward is-sitwazzjoni tat-turiżmu, il-Ministru Giulia Farrugia Portelli
fil-webinar li seħħ il-ġimgħa li għaddiet spjegat tajjeb minn hawnhekk insellmilha wkoll tal-ħidma kbira tagħha bdew diskussjonijiet ma' pajjiżi oħra ma tfissirx illi għax inti tibda diskussjonijiet li se tiftaħ l-ajruport għada. Inti ma tibdix titħaddet illum jekk ħatiftaħ ajruport għada, tibda titkellem minn qabel, tibda tqis is-sitwazzjoni dwar x'qed jiġri f'pajjiżi oħrajn dwar ir-rata ta' trasmissjoni li hemm f'pajjiżi oħrajn. Jiġifieri jiena kelli illum qatt naqra ftit kritika xatt li m'hemmx pajjiż ieħor tajjeb daqs Malta f'dak li hija rata ta' numru ta' każijiet li għandna. Mbagħad ġiet pubblikata lista ta' każijiet li sar eżami komparattiv li għandhom inqas minnha. U ġiet pubblikata lista ta' pajjiżi li għandhom 0 cases. Bl-istess argument nista' nargumenta jien ma rridx inkun konfrontattiv waqqas argumentattiv però nista' nargumenta u ngħid mela jekk biex twaqqa l-argument li jinsemmejt il-bieraħ li hemm pajjiżi li aħna l-aħjar pajjiż. Jekk għandek sensiela ta' każijiet li huma 0 cases tista' bl-istess argument tiftaħ l-ajruport hemmhekk. Mhux se noqgħod nidħol f'dak id-dibattitu wieħed mill-pajjiżi li semma li waqwa minn Malta huwa il-Vatikan għaliex hemmhekk kienet wekku li hemm 10 każijiet li huma attivi ma ngħidx li hemm popolazzjoni ta' 800 fil-Vatikan u mhux kważi 900,000 ruħ għal daqstant hija xorta nibqa' iva kburi illi nibqa' nsostni li pajjiżna kif ċertifikat mid-WHO huwa l-aqwa pajjiż u kburi illi ngħid li pajjiżna huwa l-aqwa u gburi għax fora kollox inħobb lill-pajjiżi u r-riżultati huma dak li juru li pajjiżna l-mod kif ikkontrolla l-imxija tal-pandemija iva kien mudell li wieħed irid iħares lejh. Għal daqstant, id-deċiżjonijiet anke fejn jidħol it-turiżmu sal-lum nista' ngħid li ma hemm ebda data li fejn qed ngħidu sa dakinhar irridu nkunu ftaħna l dal-ajruport tal dan il-pajjiż jew dan il-pajjiż, hemm diskussjonijiet għaddejjin ma' numru ta' pajjiżi hekk jitlob għalli jibqgħu għaddejjin dawn id-diskussjonijiet. It-turiżmu kif tkellimt aktar qabel jirrappreżenta terz tal-ekonomija tagħna, mill-anqas terz tal-ekonomija tagħna. Jiġifieri fil-waqt li llum se nħallu dak il-prinċipju importanti li semma d-Deputat Prim Ministru tas-saħħa pubblika bħala l-ewwel importanza, l-ewwel konsiderazzjoni, ma nistgħux ninsew ukoll dak il-fattur imma d-deċiżjonijiet jittieħdu fil-mument, fil-ħin u fil-waqt. Mhux se nkunu ċertament li mhux se nkunu qegħdin naġlu fid-deċiżjonijiet illi nieħdu, imma fl-istess waqt taqqas iridu nkunu tard. Għal daqstant is-sigriet jibqa' li inti taġixxi b'mod tempestiv fil-waqt opportun. Ħadd pjaċir illi saqsejtni dwar ir-rapport tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika. Nibda billi ngħid illi dan huwa uffiċċju ta' skrutinju fuq membri parlamentari, fuq membri tal-Eżekuttiv, jiġifieri ministri, segretarji parlamentari, u fuq persuni wkoll illi jaħdmu ma' ministri u ma' segretarji parlamentari illi introduċih dan il-gvern. Dan il-gvern illi konvinta bil-ħaq f'governanza tajba. Il-ġimgħa li għaddiet tajna eżempju ċar ħafna ta' kemm nemmnu aħna konvinti mill-governanza tajba fir-reazzjonijiet li aħna batna lill-Venice Commission għar-rapport li kienet abbozzat l-istess Venice Commission li għar-rakkomandazzjonijiet illi tat lil pajjiżna dwar riforma fis-sistema fost oħrajn dik ġudizzjarja, tħallna minkejja dawn il-ġimgħat diffiċli li għaddejna minnhom għamilna engagement dialogu kontinwu mal-Venice Commission, proponejna bidliet, ġiet lura b'reazzjonijiet fid-dialogu l-Venice Commission u l-ġimgħa li għaddiet abbozzajna u batna ittra l-Venice Commission li tiġbor flimkien dawk il-miżuri li beħsibna nagħmlu biex nimplementaw il-Venice Commission report u dan li dawn issa jridu jiġu approvati jingħataw it-timbru finali mill-Venice Commission fost oħrajn insemmi eżempju klassiku b'saħħtu ħafna ta' governanza tajba l-fatt li l-eżekuttiv il-gvern ċeda kompletament xi ħaġa li gvernijiet oħrajn qabel illum ma kinux joħolmu li jagħmluha amministrazzjonijiet differenti, ċedejna kompletament bħala gvern. Is-seta li naħtru lill-maġistrati u l-imħalfin. Dik hija xi ħaġa li l-Venice Commission tkellmet dwarha li aħna implementajniha. U dan huwa pass li huwa verament koraġġuż mhux biss faħritu l-Kamra tal-Avukati, imma min jemmen f'saltna ta' dritt, min verament jemmen fis-saltna ta' dritt, irid bil-fors japplawdi dan il-fatt min naħa tal-gvern li aħna tlaqna din is-seta tant kruċjali u importanti ħallejniha minn idejna u qed ngħidu
ikun hemm l-iskrutinju mill-Judicial Appointments Committee u finalment imbagħad il-kandidati li jażel dak il-kumitat. Mamul prinċipalment, il-maġġoranza tal-kumitat hija magħmula mill-ġudikatura nnifisha, ġifieri il-vetting fil-maġġoranza, jekk hemm kumitat, il-maġġoranza tal-membri tal-kumitat se jkunu ġudikanti huma nfushom u mbagħad in-nominati tagħhom il-persuni li għaddu dak l-iskrutinju jintbagħtu għand il-President tar-Repubblika biex jażelu. Ġifieri jkun hemm bypassing kompletament, l-eżekuttiv mhux se jidħol imkien f'dan il-proċess. L-istess insemmi l-ħatra ta' kummissarju tal-Pulizija, proċess innovattiv, proċess li juri li verament aħna gvern li jemmen f'governanza tajba, li ma rridux nikkontrollaw l-istituzzjonijiet, imma li rridu inħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu b'mod effettiv mingħajr ma jħarsu lejn uċuħ. In-numru ta' kandidati għal ħatra ta' kummissarju tal-Pulizija kemm kien hemm min prova jixħed dubju juri kemm hemm fiduċja f'dan il-proċess. Proċess li jiena determinat li nara li jwassal għal dak il-kandidat jew kandidata ideali biex tmexxi il-korp tal-Kummissarju tal-Pulizija. Rigward id-domanda speċifika li għamilt li inti Julian, iva dan u gvern li huwa konvint mill-governanza tajba, jien ma nitkellimx dwar governanza tajba, jien nemmen u konvint f'governanza tajba u tajjeb illi nispjegaw. X'kien dan ir-rapport li għamel il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika li anke d-domanda tiegħek tagħtilok għal ħafna miżinterpretazzjonijiet. L-ewwel nett nerġa' nibda minn dak li tlaqt bih li dan huwa uffiċċju din hija kariga illi għaddiet imxiet il-qudiem taħt dan il-gvern. Konna nafu li għall-ewwel darba kien se jiġi introdott mekkaniżmu ta' skrutinju b'saħħtu fuq membri parlamentari, segretarji parlamentari, ministri u impjegati tagħhom. Tajjeb illi ngħid ukoll il-min ħtarna bħala kummissarju għall-ħarsien tal-istandards fil-ħajja pubblika, ex-segretarju parlamentari fi żmien il-Partit Nazzjonalista fil-gvern. Dawn huma fatti li ma jista' imerjhom ħadd. Kif ma jista' jmerja ħadd li l-Kummissarju għall-ħarsien tal-istandards qiegħed regolarment jagħmel skrutinju fil-qadi tal-mansjonijiet tiegħu. Huwa tajjeb. Aħna nieħdu pjaċir li jkun hemm min jagħmel skrutinju tagħna. Però li jingħad jew li tingħata din l-impressjoni żbaljata kompletament li l-Kummissarju tkellem, infakkar li kontu intom stess bħala Lavin Malta u għamiltu tajjeb li ressaqtu il-ment għall-indaġni tal-Kummissarju dik hija set oħra li tagħti liġi li u minnu kwalunkwe persuna li tkun tista' anke tibqa' anonima tista' tagħmel il-ment lill-Kummissarju, l-Kummissarju jista' jinizja investigazzjoni. Iktar milli li tkun anonimu l-Kummissarju jista' jinizja ex officio, ġifieri min jeddu. U għalhekk importanti li ma nitilqux f'din il-linja ta' miżappropriazzjoni ta' fondi pubbliċi għax tkun verament disservizz informazzjoni ħażina lill poplu tagħna. Isu ingħatat l-impressjoni li l-Kummissarju għall-Standards imkien ma wasal għaliha li isu xi ħadd xi ministru jew segretarju parlamentari kienet juża ir-riżorsi tal-Ministeru għal xi ħaġa tiegħu. Jiġifieri jew biex nagħti eżempju kellu xi attività tal-familja u beda jorganizza jien naf jekk kien nitkellmu dwar filming li kienet juża filming sponsored imħallas mill-Ministeru għall-attività privata, mhux il-każ, hawnhekk qed nitkellmu. U tajjeb illi nidħol dwar dan il-punt. Il-Kummissarju għall-ħarsien tal-istandards għamel għall-ewwel darba. Jista' jkun li għandu raġun. Huwa punt li qajjem punt ta' dibattitu akademiku. Distinzjoni bejn il-politiku, il-politiku bħala politiku, qed nitkellmu għall-argument membru parlamentari, rwol ta' politiku u rwol ta' dak l-istess politiku meta jilbes il-kappell tal-eżekuttiv. Mela, jekk inti Ministru, għandek rwol bħala politiku, bħala deputat, u mbagħad għandek tilbes ukoll il-kappell ta' Ministru jekk inti għandek ir-rwol eżekuttiv. U hawnhekk qegħdin nitkellmu, mela, dak l-indaga dwar il-Kummissarju għall-ħarsien tal-istandards kien jekk inti Ministru ħalli ma nsemmi lil ħadd aħjar ma nsemmix Ministru partikolari, imma jekk inti inkarigat tal-argument minn infrastruttura, mill-infrastruttura. Jew mis-servizz tas-saħħa kif huwa Chris. U inti għamilt proġett li jaqa' kompletament fid-dekasteru tiegħek. Mela inti fil-qadi tiegħek bħala membru tal-eżekuttiv ġejt fdat mill-Prim Ministru b'dekasteru, b'ministeru partikolari u qdejt dak ix-xogħol. Għamilt toroq, għamilt proġett tas-saħħa pubblika. U x'inhu? U x'inhu l-proġett? Mhux importanti d-dettall, l-importanti l-prinċipju. U inti meta l-estejt il-proġett għamilt inaugurazzjoni u l-pubbliku informajtu b'dan il-proġett. U l-pubbliku għandu interess.
Jekk inti għandek ara kemm għamilna proġetti f'dan il-pajjiż, ara kemm għamilna ħares mill-2013 sal-lum proġett wara proġett wara proġett u għadna għaddejjin u beħsibna nibqgħu nagħmlu iżjed. Mela l-pubbliku jekk tlesta proġett illi sar fl-interess tal-pubbliku għandu dritt ikun jaf. U naturalment imbagħad jekk hemm inaugurazzjoni ta' dan il-proġett, jekk morna fuq sit kif nagħmel jien diversi drabi mort fuq sit u rajt ix-xogħlijiet li qegħdin għaddejjin, il-pubbliku għandna dover li ninformawh bix-xogħlijiet li qegħdin isiru. U x'qal il-Kummissarju għall-ħarsien tal-istandards qed jgħid. M'hemm xejn ħażin illi proġett tal-gvern jiġi film dal-argument, jiġi reklamat. Imma jekk inti se tuża social media biex insemmu wieħed mill-mezzi, l-ewwel irreklamah fuq is-sit uffiċjali tiegħek bħala Ministeru. U mbagħad mis-sit tal-Ministeru tista' tagħmel sharing fuq il-Facebook page biex insemmu Facebook tiegħek personali. Mela, x'kienet jiġri kellek każijiet li wasal għalihom il-Kummissarju għall-ħarsien tal-istandards li dak li jkun beda jirreklama mill-ewwel fuq il-Facebook page tiegħu. U l-Kummissarju issuġġerixxa fir-rakkomandazzjonijiet tiegħu qed tella fuq il-web page tal-Ministeru ix-xogħol ta' natura governattiva. U mbagħad tista' inti tagħmel sharing lejn kwalunkwe web page oħra, lejn kwalunkwe Facebook page oħra li tinkludi naturalment dik partikolari tal-Ministru konċernat. Dan huwa biex inneħħu l-impressjoni li ngħatat li kien hemm xi Ministru, xi Segretarju Parlamentari li qabad xi ċenteżmu mid-dekasteru tiegħu u tefgħu fil-but. Dawn huma l-fatti, jiena ġibt rapport miegħi u se nkun qed nikkwota minnu, dawn huma l-fatti joħorġu mir-rapport komprensiv tal-Kummissarju għall-ħarsien tal-istandards li tajjeb huwa obbligu kemm tal-medja kif ukoll ta' kulħadd li inxandru l-fatti b'mod tajjeb. U mbagħad kulħadd jasal għal konklużjoni tiegħu. Li nista' ngħid huwa din hija sistema li dwarha ma kien hemm ebda kodiċi ta' etika. Mela allura kienet sistema u jasal għalija din il-konklużjoni il-Kummissarju tal-istandards li kienet ilha għaddejja snin ma qatt xi speċifika amministrazzjoni oħra li kienet il-prassi aċċettata. Fil-mori ta' din l-investigazzjoni li beda jagħmel il-Kummissarju għall-ħarsien tal-istandards, konna aħna stess li ressaqna l-qudiem rakkomandazzjoni dwar kif għandna naġġornaw is-sistema biex nagħmluha iktar kontabbli, il-Kummissarju laqa anke rakkomandazzjonijiet u llum kburi ngħid illi il-Gvern iva kollabora bis-sħiħ mal-Kummissarju għall-ħarsien tal-istandards biex għamilna linji gwida li huma ġodda dwar kif wieħed jekk qed insemmu filmat li jittieħed ta' proġett huwa x'inhuwa, l-ewwel tibda billi xandru fuq il-web page uffiċjali tal-Ministeru u mbagħad tista' tixxerjaħ fi kwalunkwe Facebook page. U jekk tippermettu li niċċita punt wieħed, anzi żewġ paragrafi li wasal għalihom il-Kummissarju għall-ħarsien tal-istandards biex nuru kemm verament dan huwa mekkaniżmu li qed jaħdem, mekkaniżmu li daħħalna aħna bħala gvern u li huwa tajjeb il-mod kif qed nikkoperaw dwaru. Paragrafu 71, it is my opinion, dan huwa l-Kummissarju għall-ħarsien tal-istandards li qed jitkellem that ministers and parliamentary secretaries should hereafter adhere to the guidelines set out in the preceding section of this case report. As noted in paragraph 21 of this report, I have forwarded the guidelines in question to Minister Zammit Lewis, who has informed me that the government has agreed that ministers and parliamentary secretaries should henceforth be bound by the guidelines in question. U l-paragrafu li jmiss, il-paragrafu 72, huwa dak li jaqqat kollox, huwa dak li jaqqat il-prinċipju ta' governanza li aħna tant nemnu bih. U għalhekk għala hekk il-Kummissarju għall-ħarsien tal-istandards. I consider this to constitute a highly positive development which suggests that the practices described by this case report will soon be a thing of the past. It is satisfying to know that with the active cooperation of the government, dak huwa l-mod kif jaħdem il-gvern li jikkoopera mal-istituzzjonijiet, the fundamental objective of my office, that is improving standards in public life, is being realized in a connection with the matters addressed by this report. I am accordingly closing this case. Dawn huma l-fatti, dan huwa dak li qrajt minnu huwa r-rapport tal-Kummissarju għall-ħarsien tal-istandards, dan huwa l-mod ta' kif taħdem il-governanza u l-kontabilità u t-trasparenza f'dan il-pajjiż. Grazzi. Karl Azzopard Independent, peress li kellna żewġ Karl Azzopardis fl-istess konferenza stampa dejjem inkun se nitfixkel.
Tiġri. Nsellimlek, Karl. Lejla tajjeb lil kulħadd. Jien għandi 3 mistoqsijiet jekk jogħġbok. L-ewwel mistoqsija nixtieq nindirizza lill-Ministru Chris Fearn. F'dawn l-aħħar 10 ġimgħat intqalu ħafna affarijiet dwar l-importanza li jkollna prefabricated hospital. Anka jekk jiġi użat għal nies li taqbadhom l-influenza għax issa daqqiet għal żmienha. Għalhekk nixtieq insaqsik fuq xi basajtu deċiżjoni li tikkanċellaw kollox u x'ħajġri eżatt fuq l-apparat li diġà nxtara. Iż-żewġ mistoqsijiet li fadal imbagħad għall-Prim Ministru jogħġbok. Mela Prim Ministru, jekk dawn il-miżuri se ifissru żieda sostanzjali fin-numru ta' nies infettati u forsi anke mwiet. Inti se terfa' responsabilità politika. Tajjeb li ngħidu li inti isek waqajt naqaċċajt l-idea ta' second wave għax qed li l-mewt fil-baħar biss jinsab. Ma taħsibx dal-kliem inaqqaslek il-kredibilità meta qegħdin naraw li n-numru ta' każijiet mhux stabbli kompletament. U l-aħħar mistoqsija rigward id-deċiżjoni li ħadtu biex minn nhar il-ġimgħa r-ristoranti jerġgħu jinfetħu bir-regolamenti ovvjament ta' social distancing bejn l-imwejjed. ċert li għandek biżejjed pulizija biex jiċċekkjaw kull restorant f'Malta u għawdex li jaraw li kollox għaddej kif suppost. Grazzi. Mela inti tistaqsi fuq il-sejħa li konna ħriġna ftit tal-ġurnat ilu, ftit tal-ġimgħat ilu għal sptar prefabbrikat li nkunu nistgħu intellaw nibnu fuq il-sit ta' Malta Day stess. Mela meta ħadna d-deċiżjoni irridu nfakru x'kienet is-sitwazzjoni fl-Ewropa. Is-sitwazzjoni fl-Ewropa kienet illi kif semmejt aktar kmieni waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet illi bliet kbar bħal Madrid, bħal Vienna, bħal Bergamo, bħal Milan kienu qegħdin taħt assedju letteralment ta' każijiet ta' COVID-19. Kienu f'stat fejn sptarijiet kbar u famużi u li huma fost l-aqwa fl-Ewropa ma kinux qegħdin ileħqu mad-domanda illi kien hemm għal dan il-virus. Fl-istess ħin ukoll kienet għaddejja it-taqtija tista' tgħid biex pajjiżi u ċentri akkwistaw dawk il-famużi ventilators illi wieħed ikollu bżonn jekk ikollok pazjenti li jkun vera marid bil-virus u qiegħed ġo ICU u kien hemm din il-ġirja kbira minn pajjiżi differenti biex kollha jakkwistaw il-ventilators. Kien hemm sitwazzjonijiet saħansitra fejn pajjiż xala l-pajjiż ieħor illi serqu l-ventilators li kienu suppost ġew esportati, kien hemm pajjiżi illi wafqu l-esportazzjoni ta' ventilators u ta' ilbis protettiv. Ġifier kien hemm din is-sitwazzjoni kollha fejn aħna konna nafu illi kien hemm dil-possibilità kbira ta' ħafna każijiet. Konna nafu wkoll illi aħna rridna il-limiting factor ta' kemm nistgħu nieħdu ssib każijiet jekk jiġu dawn il-każijiet kollha f'Malta ma tkunx kemm għandna tobba u kemm għandna nurses, imma tkun kemm għandna tobba u kemm għandna nurses imma ma tkunx in-nuqqas ta' apparat. In-numru ta' tobba u numru ta' nurses ma tistax iżidu minn dak li hu. Anke kien hemm żmien fejn provajna nġibu nurses minn barra u ma ħallewniex għax wafquhom ġu pajjiżhom. Allura ridna illi jekk ikun hemm limiting factor ta' kemm nistgħu nieħdu ssib nies ma jkunx l-apparat, ma jkunx l-ispazju, imma jkunu t-tobba u n-nurses tagħna. Allura ridna li konna biżżejjed ventilators, biżżejjed sodot biex kull min jista' jieħu l-kura intu ilu. Ġara illi matul dawn il-ġimgħat li għaddew irnexxielna l-ewwel nies inġibu l-ventilators kollha illi għandna bżonn. Ġifieri aħna kellna ordni ta' il-fuq minn 150 ventilator, nista' ngħid illi ġew l-pajjiż il-maġġoranza minnhom daw u llum għandna biżżejjed ventilators biex dawk is-sodod kollha illi aħna għedna illi jista' jiflaħ il-pajjiż għax daqshekk hemm tobba u daqshekk hemm nurses tal-ITU għandna l-ventilators kollha għalihom. Ġifieri dak il-biża' illi kellhom huwa għandhom xi pajjiżi illi ma jkollhomx biżżejjed ventilators aħna ħsibna kmieni u ma kien hemm dis-sitwazzjoni ma konniex nafu xejn jew le issa dik għaddiet għax il-ventilators ġew. Ġifieri aħna llum konna qegħdin ngħidu li rridu nilħu target ta' 200 sodda tal-ITU, dawk għandna biex ikollna 200 sodda tal-ITU jekk għall-ħarsat ikollna bżonnu. It-tieni punt kien li aħna ħarisna madwar Mater Day u għedna mela jew ħajkollna dal-isptar prefabricated,
jew ħanamlu xogħol ieħor biex ikollna s-sodot illi huma available. L-isptar prefabricated seta wasal iżjed malaj milli kien jieħu l-ħin biex nagħmlu l-sodot ġodda. Però ġara illi l-mod li żammejna il-pandemija taħt kontroll il-ħaqna fl-imkien mal-Università ta' Malta, u nirringrazzja l-Ministru Bonnici tal-kooperazzjoni tiegħu u r-rettur tal-Università, żewġ swali tal-Università li huma viċin Mater Dei, hemmhekk ftit tal-ġranet ilu ħabbarna illi sar u l-tlesta x-xogħol fuqhom biex issa hemmhekk għandna wkoll madwar 45 sodda, nisperaw ma jkollniex bżonn nużawhom imma qegħdin hemmhekk għalli jista' jinqala. L-istess bħalma ġara billi użajna xi spazju ġewwa Life Sciences, wara jagħmilna xi modifikazzjonijiet, u allura issa ġejna f'sitwazzjoni fejn il-ventilators illi xtaqna illi ikollna fil-pajjiż waslu. It-tibdil infrastrutturali biex ikollna aktar sodot madwar Mater Dei u ġo Mater Dei il-ħaqna minnih, u allura ġejna f'sitwazzjoni fejn f'dan il-punt m'għandniex bżonn illi konna aktar sodot, sempliċi raġuni li m'għandniex biżżejjed iżjed tobba u iżjed nurses minn hekk. Ġifieri anke li kieku kellha tfaqqa xi mowġa kbira ta' COVID, ta' influenza, illi daw is-sodot kollha li għamilna, dal-ispazju kollu li ħloqna, dal-ventilators u l-apparat kollha li ġibna. Ma jkunux biżżejjed, m'għandniex iżjed tobba, m'għandniex iżjed nurses. Ġifieri f'dan il-punt, ddeċidejna li għandna huwa dakka il-massimu li nistgħu aħna nofru u għalhekk il-proċess illi niġġudikaw u nixtru sptar prefabricated waqafnieh. Ma kien hemm ebda apparat illi huwa assoċjat speċifikament ma' dan l-isptar illi ġie mixtri allura le m'hemm xi apparat illi mhux se jintuża jew inħela. Grazzi Chris. Diffiċli nifhem għaliex nibqgħu imbeżżaw bl-imwiet. Kull deċiżjoni li ħadan il-gvern ħadnija b'responsabbiltà u b'mod responsabbli. B'mod li l-politiku, forsi kontrarjament għal jiġri f'pajjiżi oħrajn, qatt ma qaleb, qatt ma għamel overriding tal-pariri mediċi li jagħtuh l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika. Nista' nserraħ moħħ kulħadd, ras kulħadd illi d-deċiżjonijiet meqjusa illi ħadna llum ħadnihom wara li konsultajna b'mod sħiħ fost oħrajn ma' supretendent tas-saħħa pubblika li qiegħda. Dan huwa parti mill-mudell ta' kif pajjiżna mexa fil-pandemija b'suċċess. Li inti għandek l-awtorità tas-saħħa pubblika, il-politiċi illi huma flimkien u li l-koll b'mod koordinat nimxu f'direzzjoni waħda. Mhux kwistjoni ta' min se tgħaddi, imma li r-rebbieħ tkun is-saħħa tal-poplu Malti u Awċi, il-well-being tal-poplu tagħna, il-progress soċjali ta' pajjiżna, tal-popolazzjoni tagħna, li inti taqgħad dan kollu flimkien. Li ma tibżax tieħu deċiżjonijiet fost oħrajn u ejja ngħidu ħammur għal sitwazzjoni li ħallejna l kulħadd magħluq ġewwa. Qatt ma għamilniha mill-bidunet li morru għall-lockdown alla volja kellna ħafna jew uħud li ħaduna lejn id-direzzjoni lockdown, total lockdown, infakru kemm kellna. U kienu deċiżjonijiet li dejjem minna li ma kienux il-korretti. Issa l-eħfef deċiżjoni għalija tkun illi kważi f'dal-mument ngħidu dak la ma għamilniex fis-7 ta' Marzu nagħmluh illum, nagħmlu lockdown u tkun l-eħfef deċiżjoni. Imma mbagħad inkun responsabbli għal każijiet ta' mwiet konsegwenza ta' saħħa mentali illi jkollna, konsegwenza ta' mwiet għal raġunijiet oħra konsegwenzjali b'mod dirett għalli inti ħallejt lin-nies imsakrin ġo djarhom fosthom is-solitudni. U għaldaqstant, deċiżjonijiet tagħna aħna qatt ma bżajna mir-responsabbiltà, ma tibżax mir-responsabbiltà għaliex. Għaliex toħodhom dan il-mod ta' konsultazzjoni wiesa' u mingħajr ma tkun preżuntus. U dak nemmen li huwa l-prinċipju ewlieni li qegħdin nimxu fuqu. Li kulħadd nitkellmu ma' xulxin, niddibattu fit-tul, u mbagħad nieħdu deċiżjonijiet li jkunu għal ġid komuni, għal ġid tas-soċjetà b'mod wiesa', għal ġid tal-pajjiż b'mod sħiħ. Niżgurak illi nista' nassigurak, Karli, li dawn mhumiex deċiżjonijiet faċli li wieħed joħodhom. Huma deċiżjonijiet li jekk toħodhom mod ħażin fuq naħa
tista' twassal għal sitwazzjoni fejn tippreġudika s-saħħa tal-pubbliku, jekk tkun kawt iżejjed mill-aspett tas-saħħa tista' tippreġudika l-progress ekonomiku tal-pajjiż u għaldaqstant ma tantx għandek marġini ta' żball, kważi mhux kważi tittaqta' preċiż. La estrem wieħed, la estrem ieħor il-marġini ta' żball xejn. M'għandekx dik it-tolleranza ta' marġini ta' żball. U tagħmilha mhux kieku waħdi, ma tagħmilix waħdek, tagħmilha tkun imdawwar bnies tajbin, tisma' mingħand kulħadd u fl-aħħar mill-aħħar tieħu d-deċiżjonijiet u gburi ngħid iva li d-deċiżjonijiet li ħadna f'dawn l-aħħar ġimgħat tawna riżultati mill-aktar inkoraġġanti riżultati mill-aktar sbieħ u li verament jagħmlu gburi bil-pajjiż kollu. Dwar l-aħħar domanda jekk għandix biżejjed pulizija biex jaraw l-infurzar dwar restoranzi l-onet miex il-pulizija illi hija nkarigata mis-sorveljanza tar-restoranzi mija l-Malta Tourism Authority li hija attrezzata b'dawk l-uffiċjali. Deregen nerġa' insemmi l-prinċipju li tlaqt bih. Wieħed ta' edukazzjoni. Mhijiex kwistjoni ta' uffiċjali ta' awtorità jekk tgħidu pulizija mhix pulizija ma' l-MTA li se joqogħdu jekk int mort ikoll f'restorant, se noqgħod toqgħod bl-uffiċjali jduru miegħek biex jaraw jekk għandek xi distanza, le aħna konna ċari. Jekk qegħdin ngħidu illi se niftħu r-restaurants, mhux se nagħmlu l-esperjenza li tmur f'restorant martirju, imma l-esperjenza tkun waħda pjaċevoli kif kienet fi frar illi għadda, bil-prudenza. U għaldaqstant, mhux se jkollok sitwazzjoni fejn mort f'restorant u se toqgħod inti b'uffiċjali jduru miegħek. Ikejlu prudenza, galbu, raġonevolezza u għaldaqstant mhux kwistjoni li ħajqogħdu nagħtu l-multi għal xejn, naraw il-linji gwida, nimxu magħhom, nimxu l-qudiem. Grazzi. Beppe Newsbook. Lejli tajjeb żewġ mistoqsijiet jekk jogħġbok. L-ewwel waħda għall-Professur Gawci dwar attivitajiet speċifiċi jekk humiex se jiftħu. Semmew il-pools, il-fitness classes jekk jistgħu isiru fil-miftuħ u tattoo parlors. U t-tieni mistoqsija, Prim Ministru fl-aħħar ġranet il-Professur għamlet enfasi fuq ir-risk assessment li preparat dwar ir-rilaxx ta' dawn il-miżuri. Nixtieq nistaqsi jekk il-Gvern hux lesti jippubblika risk assessments kollha li ħejjed il-Professur Gawci dwar il-pandemija jew jekk hux se jibqgħu konfidenzjali. Fuq l-attivitajiet, bħalma kontu rajtu, aħna kellna innaqsu l-attivitajiet peress li inti ħajkollok numru ta' nies li jkunu flimkien. Però issa ħajġir revision ta' din il-leġiżlazzjoni biex propju jista' jkun hemm ċertu attivitajiet li jistgħu jsiru. Però l-attivitajiet li jistgħu jsiru ħajġu evalwati ħalli naraw li dawk l-attivitajiet ikunu qegħdin isegwu il-miżuri ta' distanza soċjali u anke li jkun hemm propju ukoll il-miżuri li jkunu meħtieġa bħal pereżempju l-użu tal-maskri li anke jkollok inti fejn tista' tippreveni l-firxa ta' dan il-virus. Allura min ikun irid jagħmel ċertu attivitajiet ikun jista' japplika u dawn jiġu avalwati wkoll. Fuq fitness classes bħalma semmejna wkoll aħna issa jista' wkoll propju jibda ikun hemm rilaxx ta' ċertu attivitajiet sportivi kemm individwali imma anke fi gruppi. Fi gruppi fejn inti jista' jkollok sa massimu ta' 6 persuni. U hemmhekk aħna wkoll nistgħu propju nkomplu nsaħħu is-saħħa tal-poplu Malti billi hu jkun jista' propju jipparteċipa wkoll f'dawn l-attivitajiet. Fuq tattoo parlors, mir-risk assessment li għamilna ħassejna li hemmhekk inti għandek iktar riskju minn ċertu servizzi oħrajn li kienu qegħdin jingħataw. Allura dawn mhux se jiġu rilaxxati f'dan il-pakkett li aħna propju qegħdin nirrilaxxaw illum. Il-Professur Gawci wieġbet it-tieni domanda mingħajr ma indirizzata b'mod speċifiku ma wieġbitha bl-istess mod. Qegħdin taraw il-livell ta' dettall li daħlet fih l-Awtorità tas-Saħħa Pubblika li dħalna fih bħala Gvern attività anke f'bars għamilna distinzjoni bejn snack bar u bar tax-xorb. Dan il-livell ta' dettall illi dħalna fih tattoo parlor le, tattooist le, nail technician iva. Dan huwa l-livell ta' skrutinju li sar. Jekk hija kwistjoni ta' pubblikazzjoni jew dik xi ħaġa li taqa' fil-mansjoni tal-Direttorat tas-Saħħa Pubblika, imma jekk hawn xi ħadd li għandu xi dubju li sar risk assessment rigorus f'ta' livell għoli, għalhekk kellna aħna ma kellniex sitwazzjoni li fl-ewwel ta' Mejju ħabbarna li fl-4 ta' Mejju se jiftaħ kollox. Kieku ma sarx risk assessment u mxejna b'mod skrupolus ma' dak ir-risk assessment. Kieku
fl-4 ta' Mejju kien jinfetaħ kollox. Jew illum għadna stajna ma ġejniex hawnhekk u għadna badna legal notices li kien hemm fis-seħħ li jimponu miżuri restrittivi. U nreġġaw kollox lura. Illum minn dak li qegħdin naraw, minn dak li għadna kif ħabbarna sa tiġi pubblikata l-lista sħiħa ta' dak kollu li qiegħed jiftaħ, ħallejna wkoll numru ta' stabbilimenti li għadhom mhumiex miftuħin, numru ta' attivitajiet semmejna eżempju li semmejt inti li semma huwa tal-gyms. Hemmhekk dejjem imxejna skont il-kategorija tar-riskju. L-ewwel bdejna bl-inqas fl-4 ta' Mejju, bl-inqas attivitajiet li kienu jimportaw riskju, illum imxejna pass ieħor jekk l-affarijiet jibqgħu mixjin tajjeb kif imxew sa din il-ġurnata fil-tranche li jmiss inkunu nistgħu nħabbru aktar attivitajiet li qegħdin jinfetħu. Jiġifieri anke għamilna saħħa nsittra distinzjoni iva anke fuq pool ta' għamilna distinzjoni, aħna għamilna distinzjoni bejn outdoor pool and then indoor pool. Outdoor pool, iva, indoor pool le. Ġifieri tħanna mhux fil-prinċipju fid-dettall wieħed. U Chris jien sa dalodu tħadditna u tqajna l-ġimgħa li għaddiet u tkellimna, iva. Nidħlu fid-dettall, mhux biss fir-risk assessment fih innifsu kif ħajġi implementat u din sogruża wisq u din inqas sogruża, is-suċċess, ir-riżultat sabiħ ma waqax mis-sema u ma ġiex b'kombinazzjoni. Dan is-suċċess wasalna lih għax f'daw l-aħħar ġimgħat imxejna b'dan il-mod ta' kuljum is-sibtijiet il-ħdud għalhekk kienu qed isiru konferenzi stampa diskussjonijiet laqat il-ħin kollu. Bekk ġie s-suċċess, is-suċċess ma ġiex b'kombinazzjoni, kieku l-affarijiet ħallejnihom għarrieħhom jew għall-kombinazzjoni. Rajna ġara f'pajjiżi oħra fejn mhux ħallew l-affarijiet għarrieħhom imma ġixxew tikka tard, tikka. Dik it-tikka tard kienet tfisser konsegwenzi drastiċi. Aħna dejjem konna tempestivi, għamilna d-deċiżjonijiet li kien hemm bżonn li jittieħdu, hekk se jiġri llum, hekk se jiġri meta numru ta' ġranet oħra nerġgħu nħabbru aktar miżuri li nkomplu nneħħu restrizzjonijiet u dan hu l-metodu li ħadem u li beħsiebna nibqgħu nimxu bih sakemm inkunu nistgħu ngħidu issa ħriġna kompletament jew mill-pandemija jew mill-effetti tagħha u nistgħu nirritornaw għan-normalità sħiħa li konna nafu fi frar li għadda. Grazzi. Marija, Net News. Lejla tajba l-kulħadd. Lilek ukoll. Mela Prim Ministru, illum ħabbar dawn il-miżuri ġodda ta' rilax, x'inbidel minn 15 ilu għallum? Għax minn 15 ilu l-każijiet pratikament żdiedu u mhux naqsu. It-tieni mistoqsija, l-emerġenza medika spiċċat issa f'pajjiżna u l-aħħar waħda, Prim Ministru domanda ċara, jiġifieri qed tgħid li mhux se tippubblika r-risk assessments? Thank you. Tant kemm m'għandix diffikultà dwar risk assessment li ħanħalli lill-Professur Gawci issa stess twieġeb tagħti spjegazzjoni tagħha għal dik id-domanda li nista' nassigurak huwa li dan kien gvern li dejjem mexa mill-bidu sal-aħħar, kważi naħseb meta ġejna biex nagħlqu, morna iżjed mir-rakkomandazzjonijiet illi kellna biex żgur inkunu ċerti li ma nippreġudikaw qatt is-saħħa tan-nies. Li nista' ngħid fi żgur u din hija xi ħaġa li nista' naħlif għall-Awtorità tas-Saħħa Pubblika, il-mod trasparenti li dejjem imxiet bih, li dejjem tat id-dettalji kollha, spjegat żamejna l-pubbliku informat u dan huwa l-mod. Għalhekk huwa proġett nazzjonali nsejjaħlu dan, ma rnexxejniex aħna tlieta waħedna konna nfallu. Bħala pajjiż irnexxejna. Min kien il-katalista irrelevanti, l-importanti li bħala pajjiż ingħaqadna ġbidna ħabel wieħed u llum kburin bir-riżultati sbieħ li għandna. Imma nerġa' nagħmel aċċenn. U dan qed ngħidu b'mod ġenerali. Għaliex dan negattiviżmu? Jien nieħu pjaċir b'kull domanda. U ħadd pjaċir bid-domanda li saret dwar l-standards fil-ħajja pubblika, dak domanda ħadd pjaċir iweġibha għalkemm domanda li kienet tiskrutinja sew. Imma għaliex dan negattiviżmu? Għaliex lin-nies flok niftaħru bil-pożittiv ta' pajjiżna, flok niċċelebraw da' suċċess kbir enormi li jagħmel pajjiżna. Nippruvaw imbessaw, jew nippruvaw ngħidu ma' imwiet u xi. Illum li nista' nitkellem dwar, inti semmejt x'inbidel mill-4 ta' Mejju. Taf x'inbidel? L-rata ta' trasmissjoni baqgħet waħda kontrollata taħt dak illi huwa aċċettabbli taħt dak li huwa aċċettabbli. U bekk stajna nagħmlu s-set li jmiss li dejjem imxejn aħna b'linja konsistenti. Dejjem għadna rridu naraw it-transmission ratio fost oħrajn konsiderazzjonijiet bħas-sodot, jiġifieri aħna rridu naraw it-transmission ratio, in-numru ta' każijiet li għandna f'pajjiżna. Il-fatt li sodot fl-isptarijiet tagħna huma vojta u vojta nerġa' ngħidha. Il-fatt li s-sintomi ta' dawk li huma il-ftit li fadal infettati huma ħfief il-maġġoranza kollha, il-maġġoranza assoluta
Anzi, il-maġġoranza il-każijiet kollha qegħdin ifejqu lilhom infushom ġod-dar tagħhom għaldaqstant fil-kuntest ta' dan kollu. Xi ġustifika li tħalli pajjiż magħluq? Xi ġustifika domanda fil-kuntest tal-ġid komuni ta' dak li jaqbel lis-soċjetà tagħna, xi ġustifika li tħalli lil pajjiż magħluq? U r-risposta hija xejn. Jien nifhem li jista' jkun hemm konsiderazzjonijiet politiċi illi llum imorru fid-direzzjoni li dal-gvernijiet jiġri. U mbagħad jgħaddu xarajn oħra, dakinhar ikollna problema ekonomika, u mbagħad li nistgħu x'nibdew ngħidulhom dan huwa gvern illi ħalliekom tmutu bil-ġuħ flok bil-COVID. U hekk nifhem li hemm min għandu strateġija politika li jmur għaliha li nistgħu wieġbu li mhux se naqal dik in-nassa. U għaldaqstant il-linja gwida u l-kriterju tibqa' dik li nimxu dejjem mal-parir tal-awtoritajiet tas-saħħa pubblika, nimxu fuq kollox fl-interess tan-nies. Illum, sal-lum nista' nitkellem jiena, ir-riżultati jikkonfermaw kull deċiżjoni li ħadna mhux waħda jew tnejn, kull deċiżjoni li ħadna hija konfermata bir-riżultati sbieħ li ġibna bħala pajjiż. U qed nitkellem f'termini ta' pajjiż, mhux qed nitkellem f'termini ta' gvern laburista, pajjiż. Għax din maħna ma ġibniex dan is-suċċess bħala gvern waħdu, kollettivament. U nagħmel dan l-appell anka lill-medja lil kulħadd mod ġenerali. Ejja nkunu kawti, saqajna mal-art, ma nkunux negattivi, u nkunu fatwali man-nies. Grazzi. Kelly, One News. Nittama li din id-domanda ġejja minn One News tkun ftit iħfef minn ta' qabel. Imma ma nissorprendi ruħi b'xejn li taf tkun iktar waħda diffiċli. Grazie Prim Ministru, Deputat Prim Ministru, Professur Gawci. Il-sidin tan-negozju, anki forsi sidin ta' stabilimenti illi minn nhar il-ġimgħa se jkunu jistgħu jerġgħu jiftħu ovvjament b'ċertu protokolli ġodda. Kif irreaġixxew għal din ir-realtà ġdida ta' kif issa se jibdew joperaw? U domanda oħra nafu li ninsabu f'fażi ta' tranzizzjoni. Il-fażi li jmiss wara din x'se tkun u se titlob realtà ġdida oħra jew se titlob xi miżuri partikolari oħra, kif nistgħu nkunu preparati għal fażi li jmiss tal-pandemija. Grazzi. Grazzi Kelly, dwar l-ewwel domanda tiegħek din id-darba mxejna b'mudell simili għalli użajna fl-ewwel ta' Mejju. Bid-differenza li tajna żidna n-numru ta' ġranet bejn illum li hija l-ġurnata ta' tħabbira, il-biraħ tajt indikazzjoni ħafifa ta' wħud mill-istabbilimenti li kienu sejrin jiftħu, u llum tajna aktar żmien sakemm il-miżuri l-ġodda t-tneħħija tar-restrizzjonijiet jiġu ineffett. Dan propju għamilnieh. Sabiex, l-ewwel id-diskussjoni aħna ma bdejniex illum, ilna li bdejnija fost oħrajn hemm l-MTA, Ministru Giulia Farrugia Portelli, wkoll hija kompletament involuti fid-diskussjonijiet u diġà fil-miżuri li se nkunu qegħdin nagħmlu bħala prekawzjonijiet anke fit-tneħħija tal-miżuri restrittivi huma involuti kompletament, involuti wkoll stakeholders, id-diskussjoni tibqa' għaddejja wkoll sa nhar il-ġimgħa u l-qudiem ukoll għaliex fil-waqt li aħna kultivajna ħloqna dawn il-linji gwida, jista' jkolli xi ħaġa f'da d-dettall kollu li inti tidħol fih stabbiliment, attività, jista' jkollok xi ħaġa li jew ma tkunx waslet għandek jew li tkun qabżitlek bil-svista, nibqgħu nisimgħu is-suġġerimenti nagħmlu l-fine tuning fejn hemm bżonn ituk dak il-vantaġġ il-fatt li huma guidelines mhumiex parti mill-liġi nnifisha għal daqstant tista' tagħmel tweaking fejn huwa meħtieġ, tista' żżid, tista' tnaqqas u nerġa' ngħid il-prinċipju. Wasalna fej wasalna għaliex dejjem smajna qatt m'għadna konna supervi jew tagħna tajjeb biss le. Smajna lil kulħadd stakeholders kollha kemm fl-aspett ekonomiku dak se nkunu qed nitkellmu dwaru aktar il qudiem, hemmhekk smajna l-stakeholders kollha l-istess jekk qed nitkellmu dwar l-MTA tisma' lil kulħadd l-operaturi fis-settur u nibqgħu nagħmlu hekk sa nhar il-ġimgħa lil hinn minn hekk ukoll sakemm immorru għal normalità sħiħa. Inti semmejt il-kwistjoni tat tranzizzjoni. Hija kwistjoni ta' tranzizzjoni, ir-riżultat finali irrid ikun normalità. Jekk se staqsini meta ġejja normalità sħiħa, ngħidlek li tistaqsini domanda li ma nistax inwiġibha. Ħadd ma jista' jwiġibha bda ħadd fid-dinja min jgħid fl-ewwel ta' Lulju, fl-ewwel ta' Awwissu se jkollna normalità sħiħa. Ma jkunx jafx qiegħed jgħid għax ikun qed jispekula. Tista' tkun iva, tista' tkun qabel, tista' tkun wara, tista' tkun le, tista' tkun ħafna waħda minn dawn il-ħafna xenarji. Li nista' ngħid fi żgur huwa illi nibqgħu impenjati li nibqgħu nagħmlu l-miżuri
kollha meħtieġa biex joħduna lejn in-normalità li qegħdin naħdmu b'mod kawti nneħħu il-miżuri b'mod gradwali b'mod li nippreservaw min-naħa is-saħħa pubblika. U fuq in-naħa l-oħra iktar milli nitkellem dwar l-ekonomija, il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Jien nieħu pjaċir, illum tant kelli telefonat illejla se tħabbar u ngħidilhom iva mhux se tħabbar, stennew ftit. Ġifieri kien hemm dal-entużjażmu pożittiv tan-nies. In-nies, il-ħajja għal xi xtejx, naħseb hawnhekk iridu nagħmlu għad. L-analiżi ta' x'jagħmel il-ħajja worth living. Minn hemm irridu nibdew. Huma l-affarijiet iż-żgħar, hija l-familja, il-fatt li inti tista' tmur għand hairdresser, li inti tista' tmur għand in-nail technician, jekk inti lil bniedem ħadd neħħilu dal-affarijiet. X'ifda l-sabiħ tal-ħajja, jekk taqta' l-restaurants, jekk taqta' snack bar, jekk taqta' l-immorru nieħdu kafe flimkien u niddiskutu flimkien, niddibattu naqblu ma naqblux, jekk teħħilu dawn l-affarijiet sempliċi ma importanti l-bniedem il-ħajja u tgħidlu tittoqgħod ġewwa d-dar tiegħek. U mbagħad tista' tmur tiġri x-xogħol, tibqa' x-xogħol kif jispiċċa ħin tax-xogħol, mur iġli lura, idħol b'maskla għand il-grocer, ixtri u mur lura d-dar. Din mhix in-normalità. U din hija rajna illi hija sitwazzjoni ta' emerġenza illi bil-fors kellna mmorru għaliha biex nipproteġu s-saħħa tan-nies. Imma ma naranix laqqas illi nagħmlu omorna ngħixu f'din is-sitwazzjoni. Għaldaqstant wieħed verament irid iqis l-affarijiet ġurnata b'ġurnata u jien nemmen dejjem dan il-prinċipju. Fis-7 ta' Marzu konna f'pożizzjoni. Fl-4 ta' Mejju għamilna pass enormi il-qudiem. Illum qed nagħmlu t-tieni pass kbir il-qudiem u kbir iktar mill-ewwel pass. L-ewwel pass konna kawti. Illum għadna kawti imma minna pass enormi il-qudiem. Fil-grupp li jmiss, fir-restrizzjonijiet li jonqos illi jitneħħew, se nkunu qed nagħmlu pass enormi ieħor il-qudiem. Dan kollu naturalment jibqa' jiddependi mill-kooperazzjoni tan-nies imma ma nħares lura. Jiena nħares dejjem il-qudiem u dan huwa gvern li dejjem iħares il-qudiem b'oġġettività, b'ottimizmu, mingħajr ma naqtaw qalb in-nies li jien lin-nies nagħmlilhom kuraġġ mhux imbeżżagħhom intihom it-tama. U t-tama li tajthom fis-7 ta' Marzu li noħorġu minn din il-pandemija, illum nista' ngħid li dik il-weda li għamil dakinhar li n-nies igawdu s-sajf. Kien hemm ħafna minn qal imma kif bdejt wieħed sajf xahar ilu. Illum f'pożizzjoni aktar minn qatt qabel li dik il-weda ngħid illi wettaqniha. Nirringrazzjakom.